Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Lod wattaj, bas morni hu naqra kafe mant Peter jiena. Grazzi Peter tal-kafe. Vera li ħallejna naqra t-tart, mus post. Imma, għaxet l-utlu għandija b'tit kafe, Peter. Għalli jħana millek ma najmala mela, għalli bdejna. Morna. Grazzi Peter. Id-disa u nos preċizi u sar il-ħin għal espresso tal-lum. Kif intom eżis espressini tagħna, aħna ninsabu lessi u preparati miegħi Peter minn wara l-kamera silli jikkordina dak kollu li jkun għaddej hawnhekk waqt il-programm. Fuq din il-kamera għandi lil Ray, bonġu Ray, fuq dik il-kamera, dawarni fuq dik, sur direttur. Dawarni fuq dik, ħansellimlu. Eh? Fuq dik il-kamera għandi lil hemmhekk Gerrit. Good morning Gerrit. U ħamduru fuq dan residenti sar. Hemm huwa. Bonġu Dylan. Good morning. Toqgħod titċaqlaq sieħbi. Toqgħod titċaqlaq. Steady. Nagħtu merħba wkoll il-redent li llum qed joħsib is-sound tagħna. U d-direzzjoni hija f'idej Lewis Aġuż flimkien ma' Gianluca Falzon illi jkun qed jgħinna ħafna biex inwasslu dan il-programm. It-trasmissjoni llum hija ta' Toni Camilleri. Jiena ma ninsabx waħdi għaliex miegħi llum l-erba u l-erba jkun imiss li tiġi Agnes. U Iva Agnes tinsab magħna, però daħlet fil-kċina mal-ewwel fil-kċina ta' espresso u aħna nagħmlu kollegament. Agnes. Hello. Hello. Hey. Bonġu. Bonġu. Imla naqra Agnes. Xi ġifieri? Ġifieri. Imla blab? Jew imla. Imla. Eh, alright, ta' niftaħ l-ilma. Le, tiftaħ l-ilma. Imla naqra li l-kafe jiksaħ li nkella. Nimla l-lablab. Fidejk, ħabiba tiegħi. Introduċina ma' Adriana. Tajba, grazzi, winti? Ixrob, titkellimx, ixrob. Jiena tajba, daw l-irġielu. Daw l-irġiel. Reġa' ma ġiex tiegħek illu. Nox nagħmlu. Tinqassam triq. Fid-dinja hekk tittamel hi. Nitqasmu. X'ha tagħmlilna llum insalata? Ħa nagħmlu insalata bil-kinowa. Il-kinowa hija grain pal-qamħa hija grain differenti. Jekk forsi iktar il-qudiem imbagħad jekk forsi ma ġbuhiex issa nurja wkoll il-qudiem ħalli nies jaraw kif inhi msajra u kif inhi nejja. Kif ukoll ħa nagħmlu brownies bil-banana u biċ-ċikulata u l-karawet. Aw! Għażidna messinja lil-Gerrit. Isma' ninaqra, ħalli nintroduċi naqra l-mistiedna, mbagħad inħalli f'idejkom għall-kċina tajjeb. Ej, jinka matlek hello biss suppost. Hekk suppost. Kemm it-tieni trans nieħu l-espresso. Isma' ħa ngħid naqra l-mistied, nista' nħalli f'idejkom għall-introduzzjoni. Ma xrobtux l-espresso ċas. Daqstikka. Għani l-esna. Għani xrobtija jina raw. F'nifs wieħed tajjeb ara ġej. F'nifs wieħed? Agnes. Għamel li tixtieq qalbek ħanini. Kemmu tajjeb. Grazzi l-Pellini, l-kafe uffiċjali tagħna. Mela ħbieb minn hawn ftit tal-ħin ieħor se niltaqgħu ma' Stellina Galja, konsulent tal-Ivvjaġġar fis-Qallija. Kienet magħna xi ġimagħtejn ilek Minister Żball u ma laħħaqniex is-sezzjoni kollha u wetta li terġa' tkun magħna anke biex anke intom titgħalmu. U taraw is-sabiħ ta' Qallija. Sfortunatament mhux ser ikun magħna l-pedjatra llum Dr. Joseph Mizzi. Inkunu nisimgħukom diġà għandi xi messaġġi indirizzati għalih, però infurmani li ma jistax ikun magħna dal-għodu, allura dawk il-messaġġi ser inżommhom għall-bħallum ġimgħa. Iva segwu lil Dr. Joseph Mizzi bħallum ġimgħa. Aktar tard illum ikollna call Agnes and Win fejn intom tistgħu terbħu żewġ vjaġġi, żewġ biljetti għal vjaġġ bil-katamaran Malta Pozzallo Malta grazzi għal Virtu Ferries u allura importanti li aktar tard tibqgħu magħna u ħanagħmel appell importanti. Mbagħad nerġgħu nirrepetuh għax forsi mhux dak li jkun ma jkunx qed isegwina l-ħin kollu. Jekk jogħġobkom, għatu ċans lil min qatt ma rebaħ magħna. Napprezza ħafna illi seguna ta' kuljum.
Naf li jkun hemm minax ma qed ngħidulkom biex ma ċemplux u biex tagħtu ċans il-ħadd ieħor jaqlibu jara stazzjonijiet oħra jara programmi oħra. F'idejkom imma ħbieb. Jekk jogħġobkom għadu ċans il-ħadd ieħor, il-bieraħ konna naħdmu fuq ir-rigali li jkunu ntrebħu matul il-jiem li għaddew u tiskanta kif nindunaw li jkun hemm min anke jbiddel ismu imma t-telefon number u l-indirizz ikun l-istess. Ġifri jekk jogħġobkom, meta ċemplu nieħdu pjaċir illi titkellmu magħna, napprezza li ssegguna ta' kuljum, napprezza li jkun hemm min ikun irid iċempel mhux biex jerbaħ ma biex jgħidilna hello u nieħdu gost ħafna, imma jekk nindunaw illi meta niġu biex nibagħtu ir-rigal jew il-ID card, jew it-telephone number, jew l-indirizz illi inti l-istess persuna, ovvjament mhux se nkun qegħdin nibagħtulek l-istess rigal. Jkun hemm min rebaħ pizza pereżempju u ġimgħa ewwel jerġa' jerbaħ pizza. Kun hemm min rebaħ imħadda u tliet ġimgħat erba' ġimgħat wara reġa' rebaħ din l-imħadda. Ġifieri aħna ma nibatuhomx, ta' ġifieri importanti ħafna li nagħtu ċans il-ħadd ieħor. U llum waqt kollegi nisendwin nixtieq li nisma' il ħna ġodda wkoll li qegħdin isegwu dan il-programm. X'tiskanta niltaqa' ma' ħafna nies u naħseb hekk nies ukoll li jgħidulna ma nkunx nista' naqbad magħkom. U allura jgħidna nagħtu ċans lil dawn in-nies ukoll. Aktar ta' ikonna magħna lil Pawlu Żammit ukoll. Però id-disgħu nofsu ħames minuti se nħalli kollox f'idejn Agnes. Agnes naħseb m'għandikx ir-riċetti imma. Ejja għandi. Għandek? Għandi sibna kollox. Preparajt, preparajt. Bla ħanħalli f'idejk biex titlob lid-direzzjoni ituna l-ingredjenti tar-riċetta. Illum l-erba' issa drajtuna sew li aħna nkunu qegħdin nagħmlu ikel vegan. U ikel bla glutina, gluten free, u għalhekk importanti ħafna illi segwu din is-sezzjoni tal-kċina flimkien ma' Adriano. Sar inħalli f'idejn Agnes Pandolfino biex tgħidilna l-ingredjenti illi għandna bżonn flimkien ma' d-direzzjoni tagħna. F'idejkom ħbieb. Qed għamlilna l-ingredjenti hi. Tella għandna l-ingredjenti. Kollox f'daqqa ħajtella. L-insalata li hija? L-insalata tal-kinoa. Mela kikra kinoa. Erba ta' dam imdaqsa, zunnarija maħkuka. Ravanell maħkuk, dik tittejdli xini, tax ma nafx. Ela. Bżaru tal-kulur, fej wasalt. Ftit tursin, ftit ħabaq, ftit rukola, żewġ skukkar fusa, żewġ weraq kejl. Erba. Sorry, erba weraq kejl, sax nuħu żball. Niskata ginger, nofs kikra zebbuċ, nofs kikra kappar. Nofs kikra piżelli frisk u nofs kikra ful. Najdu il-kondiment. Jew is-sos. Is-sos. Tliet magħref ta' ħini, kuċċarina kemmun mitħun, meraq tal-ummija u nofs kikra żejt taż-żebbuġa. Mela, palma kont qed nispjega l-ewwel, il-kinoa hija tip ta' grejn oħra, jekk forsi d-direzzjoni. Hija qed iġibuha rġellija. Hekk. Tara hi żgħira, issa jara bħal kuskus l-ewwel tal l-ilma, inti jekk tagħmel kikra kinoa, tagħmel tlieta tliet kikri mbagħad misħun, titfi l-ilma u mbagħad tħallija toqgħod u tixrob l-ilma u tikber. Bħala grain din hija gluten free u fiha ħafna proteini għalmin forsi issa ġej is-sajf ikun irid xi ħaġa ħafifa mali timlieħ. Il-kinoa hija ideali u tista' tagħmel li trid magħha kull ħaxix li trid hawnhekk qed naraw mill-farmers lokali qed naraw it-tursin, karfus, li trid. Kemmu sabiħ. Hija xi ħaġa u xi ħaġa friska, ġifieri issa qed ikolna naqra temp sabiħ tista' tippreparah minn qabel u xi ħaġa li tibqa' friska. Eżatt. U apparti minn hekk il-kinoa tista' tħallih fil-friġġ ir-ross. Kemm jista' jkun tajjeb li jiġi kun smat malajr. Is-sed fih ħafna proteini, vol diri dan tista' tieklu fih vitamini ngħidu aħna daqs il-laħam pereżempju. Eżatt. Għax la fih il-proteini. Eżatt. Proset tajjeb. Ovvjament palissa għandna l-piżelli frisk qiegħed fis-season ngħidu bil-Malti. Żmien, żmien il-piżelli. Żmien il-piżelli. Ħaġa oħra li saqsejtni ravanell huwa radix. Radix ravanell. Radix. Dan huwa wkoll lokali, sinjuri, tista' tixtrih qata' u meta tħokku waħdu jaħraq ħafna. Ma meta tħokku. Tiċċaqlaqra. Still. Għax sejrek, għoddim il-kamera. Għandu s-surdejtom, si, kenda l-ħodu. Le, ma ġara xejn. Jek tħokkuna għajkun hemm dik il-naqra pikanti. Jamel toma, eħe. Eżatt.
U l-kondiment għanna taħini, zejt taż-żebbuġa, l-mraq tal-ommija u l-kemmun. Taħini huwa paste tal-ġulġlin. Il-ġulġlin jitħnuh u jiġi qisu paste. Huwa dan nara. U jagħmel toma ma' l-lumi. Dak homemade dak jew sibtix-ħles. Hekk hemm idea tajba. U mal-lumi u mal-kjummin jagħmel dik iċ-ċerta toma partikolari. Ara tajba. Alright, mela nħalluha tibda. Ammorru għal-reklami, ximis issa reklami. Reklami. Mhux messaġġ promozzjonali, reklami. Ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Għati dera differenti lill-kamra tas-soddatijak u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjel lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbijgħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Davide Zenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara. Kreditu b'xejn ma' Red Touch Phone. Kull min jaqleb Red Touch Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn tbiddel in-numri. Iżżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Red Touch Phone. Keep in touch with Red Touch Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddaf waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence Upholstery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence Upholstery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence Upholstery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. Id-dibattitu u diskussjoni sabu l-indirizz tagħhom fuq 1HD, il-programm huwa Pjazza, mit-tnejn sal-ġimgħa fi 6:30 filgħaxija. Żommu magħna. Mela, nidħlu l-ura fid-dar ta' Espresso, grazzi lil-Agnes Pandolfino li mexxiet l-ewwel introduzzjoni tal-kċina tagħna illum. Illum fil-kċina nkunu qegħdin insajru ikel vegan u bla glutina, gluten free. Aktar tard immur jiena biex naraw fi x'inkun wasalna u nispjegaw lilkom it-telespettaturi tagħna. Peter, naħseb għadna ma semmejniex il-paġna ta' Facebook. Jekk min issejjer żball issa jiċċekkjana naqra ġalluka minn ħadd direzzjoni fadlilna xi 100 like oħra biex nilħqu 23,000 like fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Divin napprezzaw ħafna li tagħmlulna like fuq il-paġna 87
97, 97, 97 like, pero emmek jiena Wegnis fl-imkimma Adriana fil-kċina tellajna u koll ritrat dal-ħodu tiġa diħlin diversi kommenti f'daw l-14 minuta li jenna fil-kumpanija ta' xulxin jek nistaw n-nizlu naqra l-isfel. Inkun nista nara, ekku, għadiħlin diversi kommenti u minn jibat inna nsomma l-fjuri u l-pupi jemmek, jessa naqra u maktar tart u koll. Ettilkom li serti naqat miej l-ħabiba tagħna Stellina, bonġu. L-Stellina, kif inti? Jindem tajba ħir, u lawk, dawn ek aħjar. Jina għettek, naħseb jidux ġimata ilu ġejta. Iju, ġimata ilu, taki. U ma laħħaqnix kollox, għax tantem xitejt fuq il-ġmil ta' sqallija li jett l-istamata dan irġejja. U illun ser inkomplu propju fejn ħallejna ġimatejn ilu, id-darba l-oħra jisna tkellimna dwar diversi zoni naħat isfel illi wieħed jista' jmur sqallija u li forsi ma tantx huma daqstant popolari bħal ċertu żoni oħra. Jien naf semmejna eżempju Modika, Raguża, u x'vera semmejna diversi. Fatt aħna bdejna l-aħħar darba tkellimna l-iktar port viċin, sogħol li wieħed jista' jasal għal din iż-żona ta' sqallija huwa fil-fatt Pozzallo. Tajjeb, minn hemmhekk minn Pozzallo l-iktar post viċin kellimna li huwa li ħafna nies jafu bih huwa Modika, hemmhekk għedna li wkoll tista' tmur anke l-fabrika taċ-ċikkulata, hemm il-pjazza ta' Modika verament sabiħa, hemm il-Knisja ta' San Giorgio, hemm ħafna postijiet oħrajn li wieħed jista' jara, u barra li tista' tmur ukoll Modika, minn Modika hemm ukoll viċin tiegħu ħafna hemm Raguża ebla. Mela ħanibdew naqra mela, żgur, żgur li niftakar, mela Pozzallo. Pozzallo għajk, zona vera sabiħa, jinn nejdlu jisu bir-Zebbuġa. Iwa. Ta' jib tista' tagħmel hekk naqra passiġġata, minna li għandna xi ritratt ukoll ta' Pozzallo, ħalli nuru anke lit-telespettaturi tagħna. Ekk, jien hemmhekk nassoċi aħna l-kannoli. Kont li ngħidlek. Mhux vera. Bdejt dik l-edition, hemmhekk wienet ukoll ġifieri kif qed tintisab mu passiġġata. Ara, ara, ara. Pozzallo fil-fatt għandhom triq ukoll wara dik li jambat mimlija kollha ħwienet. U anki hemm ħafna postijiet fejn fil-fatt. Tajjeb kif mur tagħmel hekk satejn hemmhekk sija ġifieri. Jew kif tasal jew inkella qabel. U dak il-kannol biex tibda l-ġurnata inkella il-brioċ bl-irkotta, x'hemmhekk l-irkotta hija speċjalità verament tajjeb. U semmejna Modika. U koll hemm dik il-Knisja partikolari li tinsab fil-ċentru. Fil-ċentru hemm jara xi ġmiel, eh? Tajjeb, ġifieri wertet li wieħed imur. Barra minn hekk ukoll, żgur li kif tkun qiegħed hemmhekk li tmur il-fabrika taċ-ċikkulata għax għandhom iċ-ċikkulata verament tajba li hija unika għal Modika. U semmejna Raguża ebla. U semmejna Raguża ebla fejn hemmhekk hemm il-Knisja wkoll ta' San Giorgio wkoll. Disa l-imdina tagħna. Propi jiena Raguża ebla hija waħda mill-favoriti tiegħi. Għandek passiġġata verament sabiħa wkoll. Hemmhekk tiftakarna li jagħmlu l-ġelat tal-imbit, il-ġelati di vini, tajjeb, ħafna postijiet fejn wieħed jista' jiekol. Niftakru wkoll li dejjem li hemmhekk kien hemm terremot verament qawwi u din iż-żona kienet kważi kollha nqerdet u fil-fatt reġgħu bnew kollox bl-istil barokk. Tajjeb. Veri sa l-imdina tagħna, jekk meta tara dan ir-ritratt hekk hemm sabiħa. Fil-fatt kellhom ukoll anke Modika ta' minn jgħid barra terremot kellhom ukoll anke flats kbar. Jiġifieri hemm post partikolari f'ġo Modika fejn inti tista' tmur tara u tara s-sinjal sa fejn kien wasal l-ilma dik il-ġurnata li qiegħed xi ġġi solari u nofs il-fuq. Issa llum wetni li ser tkellimni fuq il-ġobon li speċjalizzaw fih il-qallin. Li wieħed jista' jmur jara kif isir dan il-ġobon. Qed li ħatkellimni fuq iż-żejt. Mhux vera. Iva, ara. Waħda il-post ħansem iż-żona ta' San Giacomo. Ara Stellina. Jaħsbuk xi biċċa ġobon hemm ara Stellina. Forsi m'iniex jaqsek sof daqs il-ġobon imma żona. Jagħmlu ħafna ħafna tipi ta' ġibli kwart Stellina. Issa darbohra, għax għadi ma morx, tagħlek ma ġibtlekx bi darbohra. Le ġibli kwart Stellina jkun xi ġobon. Stellina, orrajt, orrajt, orrajt. Xi ġobna jisimha Stellina hekk. Sissa żiemel li tqajt miegħu li jismu Stellina. Iva. Din iż-żona hija kollha bbażata fuq l-agrikoltura. U hemmhekk għandhom ħafna ħafna baqar, allura ovvjament il-baqar hemmhekk irrommu kollha fl-apert. Għad tista' timmaġna t-tjubija tal-ġobon tal-irkotta u ta' affarijiet oħra li huma jagħmlu. Jagħmlu diversi tipi ta' ġobon kif qed taraw hemmhekk, sewwa il-kaċċotli hemm dawk li jgħidulhom il-Raguzano dak li qiegħed fin-nofs u su twil, dak huwa ir-Raguzano, Raguzano DOP li ħabba tal-jom mal-Parmigiano Reggiano. Okay? Hemm ħafna stili ta' dak kif isir, għandek il-frisk, mbagħad jistaġunaw. Ta' tara kif isir il-ġobon. Mbagħad jistgħu jinpoġuhom fil-grotta biex jieħu iktar staġunar u inti tistgħu id-diversi tipi. Sewwa, u tista' wkoll mbagħad tixtri ovvjament jekk inti jogħġbok xi ħaġa minnhom, ġifieri xi ħaġa verament sabiħa li tmur dan it-tasty bu tara. Jagħmlu wkoll irkotta dik għandhom cold containers kbar ħafna li inti tista' tarhom attwalment qegħdin jagħmlu l-irkotta. Jagħmlu l-ħalib frisk,
طيب فين تنصب دين الفابريكا؟ دين الفابريكا واحدة منهم اللي مسكون فيها في الطريق برينسيبالي انتو سي بين راغوزا سا سان جاكومو جيفيري وتمور ترى الاندافا بينا يلي في حاجه اللي كانت عجبتني كانت اللي واحده من الماغن اللي هما عندهم اطول ميت مره وشراوها من ليفينيو Meta morta me kettilo mala Di ezzat, qualta Livigno Anu li, Iva, me ne mek xajna La azitu me, ma jemma Ma kru xia fulin ti esperta ta Livigno Ezzat, ma kru xia fulin Kina me xizina Ma kru piaci li Ġej ta' unek illum waqt espresso, u għet tgħidilna b'dawl affajt, għax ħafna drabi forsi taddi minn ċertu toros għal jalqas ta' tikas. Fil-fatt. U mbagħad barra minn hekk hemmhekk hemm ukoll anke fabriki fejn jagħmlu ż-żejt. Iż-żejt. Jipproduċu ż-żejt. L-istess dinja żona fejn. Vera li hemm Malti hemm. Iva, iva, hemm Malti hemm partikolari li attwalment tilaq bil-familja tiegħu kollha. Jgħix hemmhekk. Jgħix u jipproduċu daw organic farming biss. Sewa kollox biologiki, ġifiri, issabiħ ukoll tista' tmur anke tara da kif jipproduċu il-prodotti li ma jużaw xejn, x'użaw għatfajt naturali, minn flok l-affarijiet il-pestiċidi u hekk, ġifiri, hija xi ħaġa wkoll interessanti ħafna. U hemmhekk iż-żona hija famuża ħafna żejt din iż-żona, tajjeb. Għaż-żejt tal-ikel, eh? Għaż-żejt l-olive oil, ok? U minn hemmhekk le mhux żejt li ġismu. U minn hemmhekk inti tista' tara il-proċess kollu minn mindu jiġbru l-żebbuġa Sowa jispiegaw lek eżattament jiġru ma jiġrix, tara żejt ta' diversi staġuni, żejt li huwa minn diversi tipoti ta' żejt, ta' żebbuġa, hemm l-iblea, il-maresko, l-istess zona fejn jagħmlu l-ġobon. Sowa iż-żona ta' San Giacomo qed insemmi imma ħafna żoni bħal din partikolari. Għandna xi ritratt minn għalija tal-ġmiel tax-xenarju. Din hija sabiħ ħafna wkoll wanti set mur, da se tmur fil-kampanja. Dawn għam il-montani li blej, ġifiri, vinti se tkun qiegħed f'żona verament li tispira kanti li inti se toqgħod hemmhekk relax u tara dawn l-affarijiet waħda sbaħ mill-oħra. Stellina, qed isiru popolari ħafna dawn l-agriturizmu. Iva, mela, agriturizmu hemm minnhom. Ġifieri li Maltin imorru. Iva, u tista' inti jew tmur biex tikol biss u jsajru ikel tipikus għalli li tkun ġeneralment a six course meal, ġifieri kollok. L-antipasto, tajjeb l-antipasto ġifieri ġobnijiet, priżet u affarijiet hekk. U mbagħad jagħmlu dawn. Madan tikolek fil-kampanja ġifieri. Eh, mela, huma ħafna minnhom huma fil-kampanja. Inti kollok l-ikla u l-prezzijiet tagħhom huma verament ġifieri mhux qegħdin nagħmlu riklama huma il-kunċett mhumiex li huwa. Il-kunċett tal-agriturizmu. Iva, li l-agriturizmu il-prezzijiet tagħhom huma verament raġonevoli, ġifieri inti se tmur hemmhekk bil-familja jew bil-ħbieb u whatever tibbukkja u ħajġibulek ikel verament ġenwin u tipiku tal-post. Mela ħajdu bl-antipasto, mbagħad iġibulek wara, iġibulek pereżempju ġiex tipi ta' ġini, ta' ġejjen, iġibu jagħmlu lek il-fokaċċi partikolari kif jagħmlu huma. U mbagħad iġibu lek il-laħam it-salset. Din hija qisha niċċa ta' turizmu. Iva. Għax aħna wara kollox inti konsulenta tal-ivvjaġġar fis-qallija. Din hija niċċa ta' turizmu li qed tikber ukoll. Ħafna ħafna u l-Maltin meta jmorru hemmhekk isibu li speċi ta' isek mort lura fi żmien u qed tiekol dan l-ikel verament qed ngħidlek tuħu pjaċir tiegħu. Imbagħad ovvjament qed tispiċċa l-ikla bil-kannol siċi. Xi naqra l-limonċello, jiġifieri dik hija waħda mill-affarijiet. Għaxa kien jibda d-dej. Irridu nitkellmu wkoll fuq il-Lago di Santa Rosalija. Dik kont se nsemmijielek, għaliex hawn Malta m'għandniex lejk saħno. Dan l-lejk huwa lejk artifiċjali il-Lago di Santa Rosalija fil-fatt. U jinsa kollha fl-istess żona daw ta' qed nitkellmu, ġifieri inti qed titkellem fejn bejn pereżempju taż-żejt u tal-ġobon hemm pereżempju 5 minutes. Ġifieri pereżempju daw dejja qed tmur pereżempju f'ġurnata. Yes, tibda pereżempju minn. Ġifieri tgħid ħanaq ta' naqra pereżempju na fil-weekend pereżempju ħammu l-ġurnata. Pereżempju tmur is-sib tal-mod tal-kelma, tmur kmini fil-għodu. Eżatt. Minn hemmhekk pereżempju tgħid mort ħadd kannol u mbagħad mort sa modika, mort il-fabrika ta' ċikkulata, mort tara ż-żejt, mort biex tara l-ġobon. Kien tikla tajba. Sewa? U kollox ġurnata tagħmel dawn l-affarijiet. Minn għajr jekk ovvjament ikollok l-affarijiet planet tajbi. Mela mbagħad se tieħu pjaċir. Imma tgħidli li m'hemmx ħafna distanza. No, m'hemm distanza għax dik hija sabiħa ta' din iż-żona tal-isqallija li kollox huwa daqshekk viċin. Ġifieri modika pereżempju Saragusa, kull m'hemm 20 minutes m'għandekx sija twal biex mort tal-post tal-oħra. Inti tista' taqbad ir-rotta tiegħek u tagħmilha kollha. Isqallija kbira. Ħafna. Ġifieri isqallija hija l-ikbar gżira fil-Mediterran. Imma dawn iż-żonijiet insemmu ġifieri l-fabrika tal-ċikkulata, tal-fabrika tal-ġobbon fejn jagħmlu żejt, qed tgħid li kollox jsu fil-istess. U dik huwa sabiħ ta' din iż-żona li għandek konċentrament ta' affarijiet verament bih. Plus li hemm il-baħar, eh? Il-baħar huwa viċin ħafna wkoll, hemm Marina di Ragusa, Marina di Modica, hemm ħafna postijiet ukoll sbieħ. Il-lago sabiħ ukoll għax inti tista' tipparkja u tista' timxi mixja sabiħa madwar il-lago.
Dik hija xi ħaġa jismu l-Lago di Santa Rosalija, jipproduċu minn hemmhekk l-ilma, ġifieri hemm ħafna mill-għeli u hekk jieħdu l-ilma tagħhom minn dan il-lejk. Sewa, il-Lake of Santa Rosalija. Jien naħseb qatt se terġa' tiġi darba oħra inti. Ma jtniex ukoll, ħaġa żgħira. Hemm ukoll żona viċin ħafna tax-shopping. Għan nġi għal-jema jikon t-sene id-le, meta dan nerġa. Nġi nitkellmu fl-avventuri. L-avventuri. Dik hemm ħafna, eh? Għalix sabi, għara, unek sabunna filmat. Il-Lago di Santa Rosalija. Kon sene id-le, biex meta dan eja naqra, u nitkellmu naqra dwar l-avventu tal-quad by ziplining, illi wieħed jista' jagħmel propju fis-qalija wkoll. Għan nerġgħu nidħlu lura fl-istudio, għara xi ġmiel, eh? Min ikun iħobb dawn ix-xenarji jekk. Għaxa ħafna nies ma jirrealizzawx li sqalija toffri dawn l-affarijiet kollha. Għal ħafna nies hija biss Katanja, shopping. Jiena lek iġibek. U imma jiena li nixtieq nuri huwa jiena persuna li l-muntanji u l-lakes dak huma jaffaxxinawni. Da sqalija s-sabiħ tagħha huwa li inti f'distanza daqshekk żgħir se tmur minn belt. Belt storika, belt moderna, ħatmur fil-kampanja biex inti tara kif jipproduċu daw l-affarijiet. Ħatara villaġġi verament żgħar li fl-istess ħin għandhom kollox fihom. Tajjeb, ara inti tista' isek tgħix isek mort f'sija u nofs biss il-bot minn Malta, mort mhux isek, ekku, mort f'pajjiż totalment differenti. Jekk qed tgħid beach, sewwa, bajja, bajja ramel sakemm tara bajnek. Allura inti xi ħaġa li aħna hawnhekk ovvjament, m'għandniex, u ovvjament li kell u batem il-ħuk, għaxan għana semmejna. Il-shopping, ġifri hemm kumplessi kbar ta' xiri. Issa pereżempju mill-Lago ta' Santa Rosalija, biex tmur dan il-kumpless ta' shopping, għandek pereżempju inqas minn nofsija. Sewa, ġifri inti f'daq. Jekk tagħmel ġurnata organizzata tajba. Iwa, tista' tagħmel dawn l-affarijiet kollha. Isma' qabel itħallina sfadlilna biż-żewġ minuti. Aħna bħala poplu bla dubju xi xejisna nieħdu pjaċir jien naf ninaqdu bħala familja u tsejt ħammurna mill-erbatim x'imkien. Iva. Jeżistu llum qed jidħol kunċett ta' li tmur pereżempju naf ġo villa jkollok il-swimming pool. Jien naf tikri karozza u dawn il-postijiet ikunu viċin. Ara ħafna min-nies jibżaw u għandhom raġun li jibżaw għax jgħidulek ħanilek jiena bbukjajt xi ħaġa minn x'imkien u ma nafx sensib. U daw l-isqallin xi kultant ikollhom reputazzjoni. Hawnhekk qed naraw idejat. Jekk inti ovvjament toqgħod attent fejn tibbukja. Tkun taf li l-persuna hija reputabbli, taf li ħadd ikun servizz, mela mbagħad iwa ħadd imur u tuħu pjeċir qed ngħidlek jiġifieri tal-ema bħalu. Għaliex? Għax inti qiegħed ħafna minnhom daw qegħdin fil-kampanja jagħmela, il-kampanja ovvjament għandek pereżempju foresta ta' quddiemek, għandek il-muntanji quddiemek, fl-istess ħin ikunu viċin imma ta' postijiet ta' storiċi. Min semmejlek bħala familja ġdaw zbieħek, tgħid pereżempju naqgħod bħala familja u tgħid isma' darba fis-sena ħammaru erbatijiet bħala familja. U l-prezzijiet tagħhom, jiġifieri mill-esperjenza, nista' ngħidlek li huma prezzijiet raġonevoli għax ħafna min-nies jgħidulek isma' ma jien biex imur pereżempju fin-nord tiġini ħafna iktar, illum hawn il-faċilità taqbad il-karozza tiegħek mid-dar, qabbejt kollox bit-tfal. Jifri jekk għandek it-tfal bil-qattus bil-kollox tista' tagħbi, sew għax illum hawn il-faċilità li tista' anke tieħu l-annimali tiegħek barra meta ssifer jiena pereżempju għandi l-kelb tiegħek, kelb tiegħek kollok kien jiġi mhux kollok kien. Meta jiena mur bil-karozza u mhux qalija dejjem jiġi miegħi għandu l-passaport jiġifieri wkoll, qed ngħidha xi ħafna min-nies ma jafux li jista' jieħdu lill-pezz tagħhom. U semmejna dal-kunċett tal-vilel u hekk għax kif qed tgħid inti tlaqt mid-dar ippakkejt kollox ġol karozza bqajtilha bil-karozza tiegħek, jiġifieri tfal ħassu għonkom di xorta waħda, ġifieri. Hija faċilita ħafna min-nies fil-fatt ma jirrealizzawx jgħidulek imma l-fatt li inti bist l-airport. Ettifa li trid toqgħod da kollox fil-karozza, qabbejt kollox u tlaqt. Allura tagħmel ħafna iktar. Stellina, grazzi, darba oħra nerġa' nistiednek meta jkollok ċans għaliex naf li inti. Darba oħra nġibu l-ġobon. Okkupata. Ejwa, darba oħra nġibu l-ġobon magħna. U nitkellmu naqra dwar l-avventuri. Għax ikun hemm gruppi ta' niesek li jgħidu sma' jiena nixtieq mur nagħmel avventura x'imkien. Ta, nagħmluha. Grazzi Stellina, konsulenza l-vjaġġar fi sqallija. Jiena li hija Stellina hija esperta fejn tidħol sqallija għaliex ċertu postijiet u ċertu żoni kieku mhux qed nitkellmu dwar żgur li ħafna telespettaturi laqas jafu dwarhom. Ħammorna niltaqa' ma' Carmenu, Model Elegance u mbagħad wara nidħol fil-kxina niltaqa' ma' Adriana dal-waqt Agnes Pandolfino bis-sezzjoni tagħha l-opinjonista u dal-waqt ukoll Call Agnes and Win, Paolo Zammit l-istoriku, insomma ħafna u ħafna informazzjoni waqt espresso b'qgħu magħna.
Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħafna u ħafna sok tar-rebbija u ġvera. Karm, insellimlek l-għonet, grazzi li tinsab għanna ħafna isfar maħna. U ġvera, mela, ħan nibdow bil-manekkina, nibdow bil-manekkina, nibdow bil-manekkina, dejjem ftakru li għedin taraw il-messaġġ promozzjonali ta' Model Elegance li jinsabu ħal-ormi kif ukoll buġibba. Din hija coatway tal-spring. Dak li jkun anke okkażjoni ta' praċett. Vera. X'ħaġa differenti wej biex dejjem. Jew għall-light, pereżempju. Lipsa lipsa. Jiġifieri issa kulħadd jixtri xi ħaġa biex iżanżan għall-light il-kbir. Sabiħ ħafna ma għandek. Sabiħ wejn u hemm kulur ieħor fuq ir-roża dan bħalu u ħajklulna ħafna dat tip ta' coat. Dak li jkun għall-praċett irid xi ħaġa missjut. Jew dan xaġa. Għax għandek coat sawali hekk proset. Differenti. Proset. Xi blazers ukoll da xejn twal dawn wejn ta' tfajliet ukoll. Il-materjal tagħhom huwa ħafif. Prezzi tajjeb għal 21 euro biz dawn. 21 euro biz dawn. Jista' jkun hemm l-iswed ukoll dawn. Mela kif ngħidu dejjem hawnhekk ma nkunux nistgħu nġibu kollox ħbieb. Ta' ġifieri hawnhekk aħna nurukom idejat illi wieħed jista' jsib fl-istokki ġdid ta' Karmenu u Model Elegance. Xi diversità topsek bil-bizzilla wejn. Hemm aktar kuluri jista' jkun hemm xi aħmar ukoll dan. Dan it-top vera sabiħ wejn. Tajjeb. Vera jiffittja sabiħ. Aħna nuru bil-mod, bil-kalma, ħalli telespettaturi jaraw sew. Navy blue, hemm ir-roża wejn. U hemm l-aħmar ukoll. Vera mill-bus vera sabiħ. U wara taqtija wkoll sabiħ. Ħammuru xi ħaġa oħra il-biesi. Dejjem infakru u s-sallum norwom ukoll Karm. Li għand Model Elegance jsibu aċċessorji, handbags, zraben illum mhux se norwa imma għandu ħafna zraben ukoll bi stili differenti. U anke l-persuni oversize, ma ninsewhomx. Lipsa wkoll sabiħa għal 39 euro biss wejn. Hija sajfija di. Sabdejna ndaħlu daqsxejn xogħol sajfi issa wejn. Xi xan il-ġeket daqsxejn fittu issa wkoll il-fjuri vera huma moda wejn. Ija, għifim nizmin, għamu. Eżattament. Daw blazer u għandek l-lipsa. U għamini l-om xif dress u kol, zbiħu kol, edin plain. Xaħġa ġohra. Medin narawek, għalli il-telespettatori jaraw bil-mod. Domu xtaħ zbuħa, dan u għal-appell li dejjem namel waqt dan il-messaġ promozjonali. Xen il-ġeket oħra u kol, dijem sa' 26 u kol bħala wejn. Għal 48 euro u mbatem l-bisi u kol jikomplementaw għom ekku kol. Ekku, mbat tista tamel mix and match. Għazakamme. Ġifri aħna unek id n-nuru għom l-idejat. Mbat tista tamlu mix and match, ux? Il-handbag ekku mbat, wej. Mela, ħan nuru għom naqra dawn il-handbag, skan. Mela, taraw? Elwin, kollu laser cut. Kem jattaj, dal-ħan. Mbat għandek jħorġu. Għandek jħorġu, għazak. Sabi u kol. Proze. Hemm xi ħaġa oħra blazer sek ħelwin wejn. Dan vera għandhom daqs. Jien nixtieq li t-telespettaturi jistgħu jħossu għax il-materjal vera ħafif. Jien nkun nixtieq nġib dik xi ħaġa partikolari li ma jsibuhiex kullum kien wejn ara. Dan huwa blazer vera jisu bħal toksina u vera sabiħ. Prezzijiet bla dubita xejn prezzijiet tajbin. U ħbieb ejdulu li rajtu dan ir-riklam ma wejn. U ħasbilhom xi ħaġa mbagħad tajjeb kan. Naf li għandek staff li jgħinhom ħafna u x'vera lit-telespettaturi tagħna. Xi blawsi soħrajn wejn. La fadlina l-axħar minuta, nixed nuru naqra l-handbags kan, forsi l-axħar minuta. Nuru għum dil-lipsa u koll t-sabiħa u koll għal-praċetta, ra minu jħob daqxej flerek minn ismen vera sabiħa. U għem fuq il-ħamra u koll għal-75 euro u di. Illum ma ġibni xil ħwejġ tal-okkazjoni, Karm. Għandkom selezzjoni kbira. Iwa raġaw daħlu evenings. Vera, ta' evening, si ġifri għandkom xie okkazjoni, morru ġront Model Elegance. Nassigura kollu ħassibu prezzijiet tajbin, l-ħajja prezzijiet. Mela, il-handbags malaj malaj. Ħafna diversi ta' handbags għara wejn. Blisfar di derba ġibni għomlu. Din ħelwin, minni hopp il-plejna, mill-plejna minni rridu bil-laser cutter, bil-laser. Issa unek ġibna klieta, pero hemm ħafna iktar. U l-aħħar ħaġa huma l-kpiepel. Ngħidu lhom hemm il-kpiepel għall-kiri wkoll u għall-beħ ukoll wejn. Il-kpiepel għall-kiri u għall-beħ ukoll. Ħbieb, wasalna fit-tmim ta' dan il-messaġġ promozzjonali, grazzi li intom li tkunu qegħdin issegwu dan il-messaġġ promozzjonali morru ġru għand Karmenu jew inkella ċemplu għal aktar informazzjoni. Grazzi Karmenu, grazzi lilek u l-istaff tiegħek u grazzi Model Elegance. Yeah.
Iba t-SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba' saqqu king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela jiena dħalt fil-kċina sakemm Agnes Pandolfino x'kulħadd joqgħod jistaqsi għal Agnes fejna Agnes, fejna Agnes. Agnes kun in-naħal oħra. Mara, għaddejja, titejt kelma ma' Peter. Mela, sadar it-tant jintom għamiltu l-insalata tal-kinoa, aktar kmini. Għat insajr il-kinoa, web, tanħalli li għot. Għin, Adriana. Nofsija, forsi, skont kem taqalliba. Tifem palissa, le, palissa mitfjera. Għandil il-ma, għandil il-ma jali, u għat inħalli għat ixrop l-ma, tarraġa kibret naqraj. Prosa. Jek, eżatte tiġiba. Naqruħra fadlila. Issa ħanamlu l-brownie. L-brownie tal-banana. Tal-banana. Jina ħan itfa l-ordni, nista nitfa l-ordni. Mela, mela. Nibdew. Nibdew. Nirtu għam l-ingredienti l-ewel. Jak joġbu. Brownie tal-banana, ħbib, għanna bżon kikra karawet nej, kikra tamal imxarbin għal-erbasijat minn qabel, kikra ċikkulata nejja, marfa zejt tal-kokonat, niskata melħ roza, petali tal-wart jew lowz mitħun biex iżżejjen il-witch tal-brownies u nofs banana. Naturalment, għax laħan għamlu l-brownie tal-banana, għandna bżonn il-banana wkoll. Nibdew? Nibdew. Jina hawnhekk għandi tamal imxarrab għal hekk hemm. Mela hemmhekk għandek kikra tamal illi inti xarrabt għall-erbasijat minn qabel. Eżatt, u ħanitħnu. Ovvjament, ġi kważi pejst tal-karamel għalhekk inxarbu qabel. Banana. Kissu tagħmel banana titfaħħa? Tfaħħa direttament. Nofs. Nofs banana biżejjed ġifieri. Karawet. Mela għandek kikra karawet nej. U hekk għandi ż-żejt tal-kokonat. Qed tarawh jiena ħallejtu sadattant li kont hawnhekk, ma tantx nista' mmejl waxi għal. Le għandi iktar minn marfa biex jidher iktar. Palissa l-kokonat oil huwa maqut tal-fatt li għadha l-temperatura ta' naqa' kiesħa. Meta jinqalb naqra t-temp jibda jinħal waħdu. Għax huwa u pressu xi ħaġa naturali huwa change state ħanajda bl-Ingliż, change state according to the temperature. Issa. Marfa. Meħ nitfa' hemmhekk. Laqgħet naqra l-ġnub. U nitħan ħana minn naqas torbi. Ovvjament nibqa' sejra jekk sakemm nitħan il-karawet. Jinsa dan it-tant qed nara diversi messaġġi li deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Tija. U ħanitfaq il-kakaw. Għamilna nota fuq ċikkulata nejja l-fatt li normalment insibu kokoa. Kokoa u kakaw huma differenti. Il-kakaw hija ċikkulata, il-bin, il-fula, hija mitħuna ma jużawx l-ebda temperatura ġifieri, huma cold pressed. U l-kokoa hija meta tintuża l-sħana. Meta inti tuża sħana ovvjament ħanitilfu ħafna mill-nutrijenti taċ-ċikkulata, il-bin taċ-ċikkulata fiha ħafna vitamina C u ħafna antiossidanti li dawn l-antiossidanti jgħinuna biex il-ġisem jitnaddaf. U nitfaħħa fl-aħħar, għax jekk nitfaħħa fil-bidu peress li hija formatat kif ta' battajt, jiġi qisu bħala bomba hekk. Fatti ara jagħmel qisu bħal tant ikun fin. Titfattrab ngħidli. Eżatt, tant ikun fin li jagħmel dik il
Netqanet ħansa kemm il-karawet. Naqra melħ. Naqra melħ roża. Il-melħ roża nitfawh fil-deżert apparti li hu xi ħaġa nutrijenti biex ukoll joħroġ it-toma tal-ħlewwa. Nel-każ il-ħlewwa aħna hawnhekk qed nużaw it-tama l biss. Mbagħad fl-aħħar tal-programm għandimin għandi del-forma. Forma tistgħu tużaw li tridu kwadra tonda. Tistgħu anke tagħmlu ġo container. F'dal-każ jiena se nuża plastik jew baking paper għax għandi l-qiegħ jitla' hekk. Right? Imma importanti li jekk tużaw xi ħaġa bil-molla tagħmlu plastik, għall-imbagħad tkunu tistgħu taqalawha. Għax ovvjament meta jinħanqeda fil-friġġ ħatkun naqra jibsa. Nispara sal-aħħar tal-programm taqgħod. Tajjeb. Tajjeb. Mela, Peter, aħna ħan ikkonkludu mil-ċina. U naraw naqra x'inhu jiġri fuq il-paġna tagħna ta' Facebook hemmhekk deħlin diversi u diversi kummenti u aħna ta' dan dejjem ngħidulkom grazzi. Dal-waqt ukoll illum ikollna l-kompetizzjoni Call Agnes and Win. Però sakemm isir il-ħin anke l-Call Agnes and Win fejn anke nisimgħu lilkom it-telespettaturi, ħa naraw x'inhu jiġri fuq il-paġna tagħna ta' Facebook hemmhekk għandna diversi kummenti kif qegħdin taraw. Mela ħanibda naqra minn fuq. Mela. Marjena ġuż għaltina bonġu Wayne, Agnes, Adriana u t-tim kollu għanna erba bewsit. Magrit Buġelli, bonġu Wayne, Agnes u l-kru kollu il-ġurnata t-tajba u għanna l-Alpem. Ruth Davison, għaltina good morning to all. Salvo Vella, hello, my life, my love and my babe. Naħsebux għalija, salvo dan. Ne, għalik, naħsebin, għalik. Iftħil għal-mikrofonu, għalija. O mela. Salvo. Għax da meta jkun għawinti jibat, salvu. Betty Mikallef, bonġu Wayne, Agnes u Adriana, proset u grazzi tal-kumpanija sabiħa li z-zommunna l-ġurnata t-tajba. Mary Xriħa, bonġu Wayne, Agnes u Adriana u l-kru, good day, u netinna dak il-pupu u kol. Etta raħa, salvu reġabat, għamil lak il-fjuri. Hi, this is for my baby. Tena ma għalx jismu l-baby, forsi jint. Ma laħ salvu, hu paċenza, xi, ej, dinna dawk il-fjuri għal-minuma. Tajjeb, Marian Borch, hi nice Agnes and Wayne, have time, I watch your show. Doreen Buġeja, buongiorno. Elvia Vassallo, bonġu Wayne u Agnes, proset ħafna dejjem sbieħ, meta jkun hemm Agnes isbaħ u God bless. Lorraine Gerada, bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu l-ġurnata t-tajba. Carmen Mirsud, bonġu ħbib u l-ġurnata t-tajba. Lucy Camilleri, bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu. Edwina Banz, bonġu lilkom kollha mill-bot. Il-ġurnata t-tajba, naħseb it-tarana. Mhux naħseb. It-tarana overseas. Eżatt. Meta rana b'mod dirett. Rita Borġ għaltina good morning, Nina Dimek bonġu Wayne u l-ġurnata tajba lilek, l-sabiħ u l-brava Agnes u l-kru kollu għandek program veru sabiħ proset Stefania. Mitzi bonġu Wayne Agnes u l-kru, il-ġurnata tajba, Paolo Bungales bonġu Wayne Agnes Adriana u l-kru kollu l-ġurnata tajba. Nu pjaċi meta jsemmu l-kru, meta jsemmu eżempju l-Adriana u l-missibna li jkonna, għalix il-telespettaturi tagħna japprezzaw u josservaw kollox u aħna. Li hemm teams here. Eżatt, għalhekk nagħmlu programm, ġifieri. Miżabel Kawki għaltina bonġu lil kulħadd, Svetlana Mirsud bonġu Wayne Agnes proset ħafna tal-programm Keep It Up a Good Day. Ħanieqaf hawnhekk għalissa fuq il-messaġġ ta' Catherine Camilleri għaltina bonġu espressini kollha, nawguralkom jum mill-isbaħ proset lill-Adriana kemm inħobb insegwiha kif ukoll lilek Wayne u l-simpatika Agnes u għamnitilna dik il-mara ħafna. Ħafna qlub. Thank you lil kulħadd. Ara kemm għandi iktar kummenti. Grazzi. Napprezza ħafna u nitbissem, meta jibadunna l-fjuri, naf, pupi, għara xanna, softoj, sanna l-lum, l-lup, għara. Topo ġiġo, dak, topo ġiġo, kamo hello. Għalna buongiorno. Kamo hello. Ekku. Għara fejnu, għara fejnu. Nidħlu l-ura fl-istudio, sur direttur. Eħi. Eħi. Eħi, eħi, murmerik. Et nara x-imis, sajjina. Agnes imis. Eħi. Mux jini miss issa. Agnes? Għatta barzi għadna malt għajnis. Good morning, Agnes. Bonġor, kif inti? Jina ninsab tajjeb inti. Tajba, tajba, jien, thank you, tajba.
Nibdew hi. Sena għamlu. Ħallini wej. Għalli kim taħli parti ċaj. Zara għalek. Il-bira ġurnata stand-by. Ġurnata? Stand-by. Stand-by għalek. Id-dar. Għalis. Għax kellu jieġi l-perit? U flok għalli a fixed appointment. Għalli għalpo baj bej id-disa u l-ħamsa. U għanni ġurnata stand-by. Nistennih. Bak għallek per eżempju sma bejn disa u nofs sinar jew bejn nofs sinar u l-erba' per eżempju. Ej, bejn disa jagħmluha ħafna u Malta di, eh? Anke jkollok bżonn naqa' teknixin. Ne, u fi x'kien ġi allura? Fil-ħamsa u nofs, wej. Ġunna jaħsibtu mhux ġej, u mbagħad ġej miskien uqdieni tajja ħasra. Mhux hekk fil-ħamsa u nofs. Mela, ġi u stimja li fil-ħamsa, x'għamillek? Qatt nistennieħu, ġi jistimja li d-dar. Jistimjalek. Ej, jistima, you know, il-velju tad-dar jistimja. Jistimja, jistimja. Jiksib tiġi għamillek għawx, jistima, għawx. Jistimja, ġifri tik valur tal-propieta. Mux hekkat jien. Jagħmilek stima. Inti jistimja qed. Oj, ma kemm int kif. Jistimja meta ġie qaw. Tistimja xi ħaġa pereżempju. Biex tnaddaf jew hekk. Jiksib tuħaj naddaflek bl-istim pereżempju. Ma kellux għalfejn naddaf imkien. Għax tant iddejjaq nistenna li kull rokna, imma kull rokna lajt bil-portieri b'kollox, irħġiġ biss m'għamilx għax kienet ix-xita. Imma l-bqija kullum kieq lajt wejhi. Għandek raġun. Mela suppost isma, għalfej ġibt il-perit, mela ħad biex id-dar. Le, kelli bżonn jistim jaħili. Għaw, dik, għaw, il-sa dik imbagħad in-notar nitkellem mhux miegħek. Inti ma tifhimx f'dil-ħaġa. X'affarijiet daw. Isma ta' għodha mis-servizzi minn espresso. Le, issa nkellim għan-notar mhux hawnhekk. Ejja, ejja. Kif tkun hawnhekk tgħid ħanek li hawnhekk, ku. Mhux hekk tagħmel. Isma' ninqara, suppost mela kellek ċans tipprepara l-bieraħ. Mela, mhux dejjem nipprepara kemm int kiesa. Mela, burdati. Burdati. Ġieli tagħmel, ġieli tipprepara, ġieli. Skont, skont xi jkollok qabti. Pereżempju llum, sissa. Sissa da ma qalet xejn bis-sens. Bla bla bla. X'għamlet il-bieraħ. Bla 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 bla. Ejja, bla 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 bla, ejja. Isma, niġibt video miegħi. Bla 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 bla. Rajtu fuq il-Facebook. Jista' jkun jiġifieri li n-nies dik ikunu ġi ġaraw, imma jiena ħassejt li fih tal-ima. U xtaqt nixxerjaħ miegħek u mal-espressini tagħna. Ix-xerjaħ mhux kelma tajba. Kollha. Ix-xerret. Mhux ta' fuq il-bejt u ġibt. Le, le, mux pastas. Le, mux pastas. Għasa dobla sra kwarta fil-ħodu. Le, jinkol met, mux pastas. Le, minti għetlet li għas n-nis kunet jizri fuq il-Facebook u għek. U daqskom jġru għaffarijiet fuq il-Facebook. Nafdak, tajtu l-u direttur? Ejwi, wa tajtu. Direttur, jek għandu bżon PG? Le, fiħta li ma bis, mux pastas. Jimma nafx tkun ġir. Promis. Promis. Għamilunna sabiħ. Ejja, tina. Every day we are faced with challenges and obstacles which can help us grow and help define us. And when stress creeps in, well, it can make things seem quite impossible, it can even paralyze us and prevent us from doing things that need to be done. How heavy is this glass of water? Melissa, would you care to answer? 8 ounces. 12 ounces. 16 ounces. The absolute weight of the glass doesn't matter. It depends on how long I hold on to it. If I hold it for a minute, nothing happens. If I hold it for an hour, my arm will begin to ache. If I hold it all day long, my arm will feel numb and paralyzed. Well, the weight of the glass hasn't changed, but the longer I hold on to it, the heavier it becomes. The stresses and the worries of life are like this glass of water. If you think about them for a little while, there's no problem. Think about it for a little bit longer, it begins to hurt. You think about them all day long, and you'll feel paralyzed, incapable of doing anything. Always remember, put the glass down. Interessanti, eh?
خليني بقى مفتوح اش كنت اتنسقويخ ايه لا اترى سكن كنت تستنى البريد او مش ليلو بس رايت سما كنت تستنى البريد ما انترسانتي اش داك الفيلم تورينا كيف اك بروبليم ما نجي نزوم في الحياه خاطر تلقى سيتواسيوني ديفيتشلي ما ديفيرسي بروبليمي ما بروبليم ما نجي نزوم ما انا الجورناتا كلها مبات تقلك ازات شنو الاوبينيون تاعك السوارا كلها شحال نعرف بحال الاوبينيون تاعنا جينا نحسب واي اللي البروبليمي في الحياه وما بارتي من الباكيج هاي كلوك دايم دا دايم هات انت اما شي حاجه نتقبزيلك شي تشوك شي عيد لك كلمه زايده حاجه ورا التريك اللي تتعلم ويو موف اون فهمت نقبل ميات نقبل ميات اللي من كل حاجه اك خزينه اللي تجري لنا في الحياه اك دايم ما شي حاجه نتعلمو متى كنا متى كنت مال باروكا ايه نار ال نار الجيما نار الجيما تلا ديك السينك اللي ينا أطمان تلف عشان يوني تعلم شي حاجة يو تربح داقسك فيرا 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 وهم سيين قوي ينا تجوب نهفنا اللي مشاو كي يخرج الورد كم عشاك يجري فيرا البروبليم يو ما انفيتابلي هي اتسا امبات طيب اللي نفتكرو كل تانت اشجيلي تايت هاي توجبايت ووالي شين ودا تتفتكر فداك البروفيسور اللي قالك اسمع كولتانت التاتسا تستا تنزلها قال اقبط واشربها اش تشرب؟ التاتسا تاع الماك تقلك اشربها امبا تعملها بيبي صندوش يا كانت تقيلة ينا لا في اللي تتكلم فوق لفاري يتسيري مش سيب السيريا تاع اتنيد لكين ما تبقاش بروبليم ما بروبليمك البروبليم التاتسا تاع ما تشربها وتتنطفك ازاز تكون خلصت منها البروبليم مالا وفلاشيا مالا تترى كم امبورتانتي ام بات الدشيدي انصما بوتيم لاي وي بوتيم لاي ني اطلقنا بالبوتيم لاي بروبليمي في الهيا دايم هاي كولنا اما لاتيتيود تانا كيف انهارسو ليلو جيت تعمل الدفرنسا كلها بروست فهمتا؟ شاش بولا واحدة سينيوري بروست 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 كيف دايم نايدو وين؟ اسمت انت شاش بولك اسا دي خاني دلك بالسريتا اش نرشي في خفنا مساجي انك فوق الفيشل بوك ايه كيكو تاف بداون المساجي وبدين ايك بنقرا باري اللي تاتي اسا احنا نكولا دي نتشايتا ونكولا دي نت اما كيكو تاف كيما يكون او نيس واخدهم كيما يكون او انسياني اللي كنا دي نساق بوك اجنس دي بالسريتا دي فرا كيما نتشايتا ونقبط مياك دي فري نقصف خا ابلاوس اقبال لودينسا بريزنتي انتو ابلاوس اتارون غراتسي لودينسا اللي قاموا بالوفقة وكل بروسس جينا تاف كم نهو بياتشير وي متى ننتا اما شهات ويايد لي اللي يتبسمو متى يراونا اش ما مش عارفة يتحق يوشتا اما مقر يتبس النقرة اش الدنيا شي الجمال اخرى الشفيت الجمال اخرى الشفيت مساج اندرسات لي لك لقالي اتنسي لي الدويا كله وكيف تيت انت كل حتى كله دويا تي او كل حتى كله بروبليم تي او ورا ما تحسبش تدري انا تاكس بولي اخنا ما ندوش من الفريق بولي ما تحسبش ترى الشهاد فورسي اش مش كل حتى باتش باتش كيف كنت نايدو ديك نار ها فورسي داك لي يكون يدار اوكي وانت تيت على يمنش بال داك ما تكونش تاف قلبي اش من ما ندوش صالي باندو دوم نا دايا مات لكين بروست اغنيس همرو نفكروا من نمرة الاس ام اس 5061 لاخر ثلاثة ما نستاش نتعلمو مع 5061 5013 yes سبت لك الراديو سبتو تار الراديو لا داك 1-1 ياك تدوت البات و اس ام اس وقت اسبريسو 506 ويغت 503 انا راهو شتي الصوت تاعكم متى تبات و اس ام اس فتيت ريكلامي ورا الريكلامي ندخلوا في الكشينه ودا الوقت كول اجنس اند وين بريبارايت في الماتا كول اجنس اي مالا المستقصيد دا شي يتقال ما داك مش ينعملهم البرودوزيوني اه داك مش ينعملهم بشاك ما يربحوش ما يربحوش معي ايو افدا لا سيغريت هلدي اتفاولا ديك مشين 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 ماما فتيت ريكلامي خبيبي في اومانا مش هتعمل انت تقعد تسمي التيم باش كيف يكون مش حاجه زينه ما نعرفش مشين ما نعرفش مشين مش هتعمل انت
SMS كيف تربحوا كل يوم وقفوا 50615013 وفي 30 يونيو الجاي تستتر باسا وكينج سايز دور سلالة 2000 وزوج مهدد الفالور تا 1225 يورو Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' triq il-wit Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Idera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Say Yes Wedding Fair at Monte Cristo Estates between the 24th to the 26th of March. Visit a large number of exhibitors offering excellent wedding services and products. You can also win 4 flights to Crete thanks to Viaggi and Tours. We are also offering free entrance and parking to all. Il-ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsi lill-hairdresser tiegħek jew ċempel għal parir fuq 21-33-11-21. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafhom waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lill-Lawrence of Hosiery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hosiery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hosiery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. Travel made simple with Virtua Ferries. Have you paid for your tickets and changed your mind? Not a problem. You'll receive a full refund. No no-show and name change penalties. No personal luggage overweight charges and much more. Business and pleasure. Flying over the seas with Virtua Ferries. Jekk inti segwi l-futbol internazzjonali? Mourinho! Che cosa ha fatto? Un gol straordinario! Għamel appuntament magħna l-kick-off nhar ta' ġimgħa live fuq One fid-disa. Il-programm li fih aħna nagħtu ħarsa lejn il-futbol Ingliż, futbol Taljan, futbol Ġermaniż, dak Spanjol u anke l-kompetizzjonijiet Ewropej bħal UEFA Champions League kif ukoll l-Europa League. Mela tinsewx nhar ta' ġimgħa fid-disa live fuq One kick-off. It's Fellaini!
Nidħlu lura f'espresso. Ħanna minn naqra rimarka xi din jibgħatulna xi telespettaturi minħabba l-pedjatra. L-pedjatra llum ma kienx magħna jkun magħna nhar l-erba' li ġej. Ġifri l-mistoqsijiet li staqsejthom niddiskutuhom nhar l-erba'. Mela. Jiena sa dan it-tant għamilt il-browni, għamiltha fil-forma. Fejn hi fil-friġġe. Il-friġġe. Alright, alright. Alla xaħat minnkom ma jmurx għalija, eh? Le. Għaxiret norja li telespettatu. Lej laħħar. Lej laħħar, mbarra. Mela, sadan it-tant saret il-kinoa, xe? Eżza, eħe, issa xaħġa ġoħra li rrit najt. Ġili ma tankunu għen niprufaw namlu xaħġa ċatta. Ma teħel ma jdejna. Jassi, mux sigrit, xaħġa li statużo, waq l-ilma xarab naqra idejk bl-ilma u tamel affarijiet ċatti bidejk u bl-ilma. L-ilma jgħinek biex ma mhix id-deżert ma taħilx ma jdejk. Sa dan it-tant ukoll il-kinoa saret hawnhekk kara. Qisha kuskus. Hekk huwa. Xi ħaġa li tinduna li saret l-ewwel nies għax l-ilma li kien hemm kważi kollu nxtora para kun ma fadal naqra żgħira isfel. Fil-qieħ tal-borma. Fil-fatt diffiċli biex naraw, ara, diffiċli. Vera fadal ftit. Vera fadal ftit. Inxtorob. U il-grain hija ġiet kważi dopp bej id-doppju u triplu tal-grain nejja. Issa preparajt l-insalata qattajt kollox jiena li kien hemm fir-riċetta qatta dan. Qed nerġa' nagħtuhom l-riċetta tal-insalata. U issa għal dawn iż-żminijiet issa jibda jkun naqra temp sabiħ. Mhux għax l-insalata fix-xitwa ma tikollix, imma fis-sejf tkun trid xi ħaġa iktar friska wkoll. Insalata tal-kinoa għandek żon kikra kinoa, erba' ta' dam imdaqqas, tsunnarija maħkuka, ravanel maħkuk, bżaru tal-kulur, ftit tursin, ħabaq u rukola, żewġ kuk karfusa, erba' weraq kale, niskata ġinġe. Kejl. Kejl? Kejl. Għaxina għamilta kif tinħass, kale. Kejl. Imma kejl jajdu. Erba wera kejl, niskata ġinġer, issa mbagħad għandek bżonn nofs kikra żebbuġ, kappar, piżelli frisk u ful. Dejjem nofs kikra minn kollox. Issa l-kondiment għandek bżonn tliet imgħarref taħini. Taħini. Kuċċarina kemun mitħun, miraq tal-umija, nofs kikra żejt taż-żebbuġa. Nfakkarkom l-ingredjenti dejjem ikunu fuq il-paġna tagħna. Ta' Facebook, aktar tard matul il-ġurnata, importanti li dejjem iżommu l-paġna tagħna ta' Facebook ħajja. Fil-bidu tal-programm semmejna li nqosna bis 97 like oħra biex nilħqu 23,000 like. Konsert Torin hemm. Dan huwa l-kondiment bil-lumi, taħini. Jiġifieri għandek li timgħarref taħini. Eżatt. Għandek il-kuċċarina kemmun mitħun, għandek il-meraq tal-ummija u nofs kikra żejt taż-żebbuġa. U r-riżultat huwa dawn. Ekku. Mbagħad titfa' fuq l-insalata. Tajjeb. Jagħmel dik in-naqra toma bnina. Mela, grazzi Adriana, għalissa aħ nistaħsir nieħdu l-ħin biex inti tibda tagħmel il-preżentazzjoni finali u xek tal-insalata tal-kinoa kif ukoll tal-browni tal-banana ukoll illi bħalissa qiegħda fil-friġġ ħad tieħu l-ħin. Ħataqgħet u tieħu l-ħin tagħha. Aktar tard niġu nikkonkludu flimkien ma' Adriana, laqgħa semmejna lil Alan ma nsellmulu Alan mħabba tal-Alan. Ejja, ma sellmitlu Agnes il- Sepa qasi ma sellimtlu. Sellimnilu, sellimnilu, nsejt. Sellimnilu, edna mux nitqasmu rridu. Arrajt, ħarġet il-rankata minna ħal-oħra. Arrajt, ħatwa t-tajjat. Mela, ħammarru biex, nawguraw. Happy birthday, l-dawk il-lum l-erba. 22 ta' Marzu għandhom il-birde. Illum ġurnata tar-rebbija, per eżempju, għax il-birde tar-rebbija uffiċjali. U ġurnata xita. Illum hija ġurnata sabiħa ġurnata tar-rebbija. Jiena vera jogħġobni dan l-istaġun. Mela, happy birthday lil dawk li għandhom il-birde illum 22 ta' Marzu mbagħad wara ibdew ppreparaw għal Cole Agnes and Win.
Min qalbna, happy birthday lil-dawk li għandhom il-birthday l-lum l-erba 22 ta' marzu Derin Kassar mil-Zejtun, Joa Juus min San Paul il-Bahar, Carmen Aksisa mil-Belt Valletta, Georgina Briffa min Xal-Ormi, Joseph Mary Grek mil-Vgura, Tessi Manġon mil-Belt Valletta, Kaden Fenek min Xad-Dingli, Nicole Jean Katania mil-Mellieħa. Il-fwiħa l-lum grazzi għal Poland Waters di Perfumery, Murant Derin Kassar ta' Zejtun, fil-waqt il-Kej grazzi għal James Caterers, Murant Kaden Fenek min Xad-Dingli. Grazzi lil dawn il-telespettaturi li huma parti mill-fan club ta' dan l-istazzjoni jekk tixtiequ tissieħbu fil-fan club ta' dan l-istazzjoni tistgħu ċemplu lill-Alfred Ketkuti fuq 216-57-022. Dak in-numru żawh biss biex iċċemplu għall-fan club ta' dan l-istazzjon. Grazzi lil dawn il-telespettaturi li huma parti mill-familja tagħna happy birthday minn għandna ta' Espresso u minn għand it-tim kollu ta' dawn l-istazzjonijiet. Sa dan it-tant ħammorru n-naħa l-oħra fejn hemmhekk hemm Agnes Pandolfino. Preparata u lesta biex tirċivi telefonata waħda minn għandkom it-telespettaturi fuq 21-22-7915 jew inkella 6 għall-kompetizzjoni Call Agnes and Win. And Win bil-kollaborazzjoni ta' Virtu Ferries. Hello, mela, tistgħu ċemplu lna fuq 21-227-915-06 ħalli tieħdu sehem fil-kompetizzjoni ta' li tirbħu vjaġġ bil-katamaran għal sqallija bir-ritorn għal żewġ persuni Malta Pozzallo Malta li jista' jissarraf sal-aħħar ta' din is-sena ġifieri għandkom ċans u ċertu termini u kondizzjonijiet japplikaw. Issa, għanna telefon, ħanħalli ħidu oħra ta'. Hello. Hello. Min inti hi? Bonġu, Agnes, Betty. Bonġu, Betty ta' Siġiwi? Iva. Kif inti, Betty? Tajba, la' etna ralirkom tajba. Proset. Ħat it-tanta xortik, Betty? Nipprova, ħat ipprova. Tiftakar ir-Rus x'inhuma? Iva. Li ħat ara ħanurik il-filmat, all right? Fi xi madwar minuta u nofs minn Modika fis-qallija, ok? Mbagħad insaqsik ħames mistoqsijiet, għandek 3 minuti ċans biex taqta' u jekk taqta' tlieta biżejjed u fejn ma tafx tista' tgħidli pass. Ok. Alright, naraw il-filmat? Nippruvaw. Imxi naraw il-filmat. Attenta Betty. Nisperaw. Ejja ħan ippruvaw mela, tagħmlilna l-alloġġ ta' 3 minuti ġalluka.
Nipprovaw. All right, tlaqna. Mela, deri t-torri tal-arloġġ, jew kif jgħidulu huma torre dell-orologġo. Taf tgħid li l-ħin ta' dal-arloġġ li kienet juri? Is-sija 20 minuta. Brava! Fhim minnhom fil-filmat fisqaq deri pparkjat tip ta' trasport partikolari. Għalli ma tip ta' trasport qed nirreferi. Mutur. Brava! Deret lukanda jisima Grana Barocco Art Hotel and Spa. Taf tgħid li x'kulur kienu l-persjani, ġifieri t-twieqi tagħha? Pass. Fhim minnhom deret tieqa li fiha kellha xi ħġieġ ta' twieq iżgħar tagħha nieqsa. Innu tgħid kemm kien hemm niqsin minn daw il-ħġieġ? Waħda. Brava, mela nistgħu nifqu għax irbaħt. Proset, Betty! Proset kemm qatt tattenta. Proset inti? Ibqa sejrek għax vera nħuġġol bikom. Thank you, Betty, hi. Is-sinti taqtax ħajkellmuk mid-direzzjoni ta' hi. Okay. All right. Tiġi ħafna hew selli għalwejn. Is-servik, hi. Issa ħanurikom l-answers jiena. Okay. Okay. Bye. Bye, Gegni. Thank you. Bye tanti ħor sabiħa. Grazie. Ciao. Mela, naraw l-answers. Mela, l-alloġġ sija 20, brava. Fl-isqaq der mutur, tajjeb. L-lukanda x'kulur kienu l-persjani huma ħodor, it-tieqa bi ħġieġ nieqes waħda kien hemm u l-aħħar mistoqsija laqas saqsejniha. Lejn l-aħħar tal-filmat rajna l-Knisja ta' San George, taf tgħid li din il-Knisja li deret fl-aħħar kellix qampina jew le u iva kellet naraw hemmhekk. Għax ma saqsejnijiex l-aħħar mistoqsija. Mela, wasalna fit-tmiem ta' kollegni żendwinna l-ġim oħra, nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għal dis section. Issa ħammorru għar-reklam ta' Top Brands qed jgħidli Peter. Call Agnes and Win bil-kollaborazzjoni ta' Virtu Ferries. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja għandi lil-Alan Gatt u lil-Priscilla Falson u flimkien magħhom ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar okkażjonijiet speċjali għal dawn iż-żminijiet. Allura jekk intom għandkom xi okkażjoni speċjali fossom xi tieġ, allura għodu attenti għal dan il-messaġġ promozzjonali Alan. Wejn li qed nagħmlu qed nagħmlu consultation b'xejn kemm jiena u kemm anke min-naħa tal-makeup, Priscilla jiena tippreżenta in-naħa tax-xar u Priscilla tippreżenta n-naħa tal-makeup, qed nagħmlu konsultazzjoni b'xejn ilha ħafna din jiżolbuna jekk inkomx tagħmlu consultations b'xejn u bdejna din is-sistema qed nagħmlu consultation b'xejn qegħdin noffru pakkett speċjali għal ġranet li jkunu speċjali għall-individwi u propju ix-xewqa tagħna hija li kemm jista' jkun nagħmlu dik il-ġurnata. Speċjali. Ġifra kux nifhem tajb bħal anke telespettaturi jifmu. Jekk pereżempju nser niżżewweġ, tajjeb, jew anke lejn naf bħalissa din jarawna xi ġenituri jgħidu għara x'inha jiżżewġ lit-tifel ħadd iżżewġ lit-tifla pereżempju, jistgħu ċemplulkom. Tajjeb fuq in-numri li qegħdin jaraw fuq l-iskrin. U jiġu jiltaqgħu magħkom. Qed ngħid tajjeb, mela ma Alan fuq xar, ma Priscilla fuq makeup. Mela x'se jsir f'din il-konsultazzjoni, Priscilla? Dak li jkun aħna naraw eżatt xi xtiequ, l-ewwel nett anke bħala naraw l-skin tagħhom fuq makeup speċjalment jekk għandhom xi bżonn xi treatments qabel. U għalhekk il-consultation għalhekk isiru. Ġifieri, importanti ħafna li niċċemplu mela jekk għandkom xi tieġ jew anke xi okkażjoni oħra, ħalli jekk ovvjament mill-lat ta' makeup u mill-lat ta' żbuħijiet li tibdew tippreparaw jibdew jippreparaw. Mill-lat ta' konsultazzjoni tax-xar Alan dak li jkun jissa anke jagħti xi idea u jibda jitkellem miegħek. Li għamilna wejn anke warajna għandna team kemm Priscilla u kemm jiena. It-tnejn li aħna għandna team illi huma nies oħra professjonali, jiena miegħi għandi Taljana wkoll illi hija stilista li kienet taħdem fuq tiġijiet ġewwa l-Italja u din qiegħda taħdem magħna Malta biex inkomplu inkablu s-suċċessi tagħna.
l-interess tagħna huwa li dakinhar nagħtu il-private anka għandna posta li huwa privat kemm għall-makeup u kif ukoll għax-xar, jiġifieri min ħajagħmel kemm xar u kemm il-makeup mhux ħajkun man-nies, ħajkollu apposta salon li huwa reservat għalih. L-aħwin, jiġifieri pereżempju jinna fil-bridal team pereżempju jista' jiġi hemmhekk għandek salon privat jiġifieri. Qegħdin noffru wkoll is-servizzi li jistgħu anke jieħdu tip ta' fotografija. Fejn aħna ħanaħdmu, ġifieri huma xi ħaġa li llum dieħla l-Italja hija xi ħaġa famuża illi l-bride tieħu behind the scenes. Tieħu l-bride minn filgħodu. Hija xi ħaġa interessanti wkoll. Qegħdin noffru wkoll li anke morru fid-djar, aħna morru fid-djar bħala hairdressing żgur għall-final taċis biex illibsu l-korona, libsu l-mant, l-aħħar taċis, u anke mit-tim tal-makeup qegħdin noffru li anke qegħdin naħdmu ġewwa d-djar. Servizz kompluż dan. Ġifir mill-bidu sal-aħħar, Priscilla, vera, ġifieri importanti ħafna li telespettaturi tagħna iċemplu, meta ħajċemplu nassum li ser jagħmlu appuntament u xi. Konsentazzjoni hija b'xejn, daw wieħed mhux bil-forsi li jibbukkja, hemm min anke qed jiġi għandu l-hairdresser tiegħu għandu l-makeup artist tiegħu forsi qed jiġi għall-idejat. Għaliex forsi hu mdorri jaħdem xi ħadd tal-familja li aħna mhux ħallu moħħ li jaħdem bihom imma għall-inqas jiġi konsulta. U dan jipprova minn hemmhekk jieħu l-aħjar avvanzi li hu jista'. Jidher niftakru din hija ġurnata speċjali u hija sabiħa li nagħmluha speċjali għall-individwu. Mela għalhekk inaqdu bħala team, importanti ħafna li intom it-telespettaturi tagħna anke kien din taraw dan il-messaġġ promozzjonali fuq Facebook, iċċemplu lil-Alan, lill-Priscilla, iċċemplu n-numru li din taraw fuq l-iskrin kull ma tridu tagħmlu li ċemplu tagħmlu appuntament. Ikolkom konsultazzjoni b'xejn minn Alan fejn jidħol ix-xar u t-tim tiegħu, Priscilla fejn jidħol il-makeup u t-tim tagħha għalikom għal dik l-okkażjoni speċjali. Grazzi Top Brands illi wkoll jemnu f'dan il-programm u nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li jgħinuna biex inwaslu dan il-programm. Resin and Membrane Center li jnaqdu magħna wkoll, Lawrence Upholstery, CBR Limited, grazzi wkoll lil Conimex, grazzi wkoll lil Stellinas Holidays, grazzi ħafna lil diversi kumpaniji li jgħinuna biex inwaslu dan il-programm. Sar il-ħin għal sezzjoni li ħafna jseguha b'attenzjoni. Ħafna nies jitilqu kollox minn idhom dal-ħin Paul. U vera jkunu din insegwu b'attenzjoni. Bonġu l-ewwel net. Bonġu. Did ir-rebbija. Iwa, tożbok. Ħafna hija. Anke jien. Jiena x-xiet ma nħobb. Anke jien. X-xitwa. Iva ħafna. Jiena tożob nir-rebbija. Ħobb il-miliet, nħobb il-miliet, ġimgħa kbira. Illum se nitkellmu dwar artisti. Artisti ġol-kottonera. Fil-kottonera. L-ewwel net din hija sezzjoni il-kottonera. Mir-ritratti, u allura aħna permess tar-ritratti li ġibinna l-ħabib tagħna Pawlu nkunu qegħdin naraw l-istorja tal-kottonera. Allura se nkunu qegħdin nitkellmu dwar protagonisti artisti mill-kottonera. Eżattament, ħana tu rikonoxximent, fehm tarif fuq dawn l-artisti bravi li ħallew arti kbira sew ġal knejjes u anki barra. Allura nixtieq jiena li noqgħdu naqra attenti minn dan it-tarif anki meta niġu. U nattendu għal xi purċessjoni, għal xi festa, ma neġux biss nieklu xi pizza, imma nagħtu kumas dill-arti li għandna dal-mużew ġal-knejjes tagħna rik b'kull ħaġa li tista' tofri daw l-artisti enormi. Kif ħa naraw. Però ħanibda wejn fuq xi ħaġa tasbit il-qalb għax ħammur tas minn il-gwerra. Il-ġimgħa l-oħra ġibtu ritratt ta' bini mġarraf. U llum għandi ritratt. Li bħal għada wieħed 76 sena diddar kienet infarka. U din hija tal-ħabib tiegħi minn hawn sellimlu il-ġun u l-mara tiegħu, Marija Konċetta, dawn joqogħdu 137-138 Triq San Pawl. Aħna u serrin lejl Isla. Lejl Isla. Quddiem il-Gażin Nazzjonista. Ħan naraw kif kien. Dak iż-żmien bħal għada wieħed 76 sena. Dana, hemmhekk qed naraw, dak il-bini mġarraf 76 sena ilu. Ħa naraw kif nullum issa, ħalli daqs. Ma nagħmlu naħdeh. Hekk, ħalli naraw daqsxejn biex infhem. Mela kif qed taraw dan il-bieb li qed taraw hawn huwa dan li qed naraw hawn. Dal-bini waqa' kollu
Huwa id-dar fejn illum joqgħod il-ħabib tiegħi John Barbara u l-mara tiegħu Konċetta. Dalbini ta' wara għadu kif kien. Ovvjament inbidlet il-gallerija minn waħda tal-linja msalet tal-alluminium però għadu kif kien. Però nserraħ ras John li għada jorqod moħħu mistrieħ għax dad diżastru f'Malta jalla qatt ma jarġa' jiġi li jkollna gwerra. U nitirfu ħafna minn nies tagħna ħafna mill-bini tagħna kienet diżastru l-gwerra. Gwerra meta jibgħa l-ħadd. Però ovvjament meta jkun fartek aktar ma tridix. Issa ħanibdew nitkellmu fuq artist bravu ħafna li huwa Brunżar. Issa x'inhu Brunżar? Brunżar. Brunżar x'inhu? Brunżar huwa l-imgħallem ta' Niepel. Oh, right. F'Malta kellna ħafna Brunżara, però wieħed mill- Tal-lint kelma, Brunżar. L-imallem tal-Qniepen. Tal-Qniepen. U fost il-Brunżara li baqa' jissemma nsemmu il-Ġulio Kawki. Però nixtieq nagħmel introduzzjoni qabel għax hija importanti li nagħmilha. Bdejna l-istaġun tal-festi u nagħtu ħafna attenzjoni lill-piroteknika, sew tal-art. U sew tal-ajru, hija sewwa, it-tiżjin ta' barra, t-tiżjin ta' knejjes, il-banet tagħna bil-marċi. Però wis nagħtu każ, b'dispjaċir, id-daq ta' Niepel. Li id-daq ta' Niepel minn riċerka li għamilt, minn dak li qaluli, trid snin ta' prattika biex toħroġ it-tonalità ta' dawn Niepel. U minn ċertu teknika, minn espert jgħidlek iva, dejka dawk qed idoqgħu mogħha bis-sens. U nixtieq li dawn id-daq ta' Niepel, ifhem, nirrispettaw lill-mikun qed idoqhom li dan għandu snin ta' esperjenza warajh u napprezzaw id-daq ta' Niepel. Għalhekk ġibt, għalhekk tkellimt fuq din l-introduzzjoni. Issa issa ħa naraw minn kien jagħmelhom Niepel. U llum ħa nitrattaw il-Ġulio Kawki. Issa min hu Ġulio Kawki? Ġulio Kawki kien Bormlis li ovvjament missieru, però kien minn Nadur Għawdex. Ommu Marija xebba t-tard u kellu tliet ħutu. Ġakki Kustanz u Marija Grazzja. Missieru wkoll kien jagħmel Niepel anke ħutu kien jagħmel Niepel. Ġifri ġejja mill-ġenerazzjoni din. Eżattament. Missieru kien tgħallem Masqalli, Ferdinando Lajotta. Però ma kinux jagħmlu Niepel ta' livell ta' Ġulio. Ġulio kien famuż ħafna Niepel bħalma ħa naraw f'dan it-tarif li ħa nagħtikom. Fil-fatt Ġulio kellu l-fundurija tiegħu it-tera ta' ndwieli. Wejn tgħaddi minn hemmhekk spiss inti. Kuljum. Kuljum. Jiena użejla u jiena sejjer lura. U fost il-Niepel li jagħmel, fost il-ħafna li jagħmel, ħa semmu xi ftit għax importanti inkunu nafu li fl-elf 1880 għamel għampjena knisa ta' San Domingo, il-Birku. Fil-81 għal-kolleġġja ta' tal-Isla. 82 għall-Annunzjata ta' Ħattarxil. 85 għal-knisja ta' Santa Katerina ta' Żejtun. U fit-92 għal-knisja ta' Sallam Nis tal-Birku. Fl-1892. Sal-Lawrenz il-Birku. Fl-1895 għamel dil qampjena. U għanna rawa, għanna xuħom skużawni, ħanibdew naraw ritratt. Mela, fl-1895 Ġulio Kawki għamel din il-qampina. Għamel din il-qampina. Ħanna rawa. Ta' fejn hija din il-qampina? Dika qiegħda fil-kap nar ta' Bormla. Tal-kolleġġjata ta' Bormla. Tal-kolleġġjata ta' Bormla. Fil-fatt dak huwa il-kap nar sar restawr il-kap nar li ieħor u minnhom ngħidu grazzi lil ħaddiema u ngħidu grazzi lil min kienet l-inizjattiva x'veru kellha bżonn. Emmek sar-restawr tal-kampnar. Nisperaw li sir. Mhux tal-qampina, tal-kampnar, għax hemm differenza bejn il-kampnar u l-qampina. Anki l-kampnar li joħor issa hemm bżonn li sir-restawr fuqu, għax kien ilu ma jsir ħafna jekk qassar. Dik hija l-qampina li jagħmel Ġulio Kawki. U għaw ħa naraw ritratt daqsxejn rari. Għax Ġulio Kawki kif bniedem stramp. Kif ħa naraw minn mit-tarif li ħanati set il-qoddim. Mela, hemmhekk qed naraw. Inneħħu l-oħrajn? Għalihom hemmhekk. Mela, hawnhekk qed innaraw dan ir-ritratt. Mela, hemmhekk qed naraw il-Ġulio Kawki jara. Hawnhekk Ġulio Kawki dan. Dan minn kien jagħmel Niepel.
jew inkella minn kien ikkummissjonaqni per jew xi fejna fi persuna b'awtorità kellu privileġġ li jitla' mal-qam piena. Iġifieri minn isfel bil-ħbula mhux bħal lum l-Ukrain. Jaqbad il-qampina pop jitfaħħelak fi l-kabnar. Inaugurazzjoni tal-qampina, ja. Iva, iva. Għet nara l-qampina mżejna, jem. Iva, emmek għet naraw. Il-qampina ma daġiet inaugurata fil-15 ta' wissu 1895. 15 ta' wissu 1895. Jep. Santa Maria, mela. Mela, esattament. Mela, għet taraħħara bil-. Vera, tgħid li Peter kulħadd bil-kappell u bil-beretta. Issa korreġuni. Meta tilbes il-kappell f'okkażjonijiet jekk tkun okkażjoni importanti jew x'hekk. Peter qabel kienu nisseri. Kienu ifhem, kienu kollox jittrattaw okkażjoni jekk tieġ imorru għal tieġ. Alla volja ma kellhomx il-biesi, imma kellhom waħda ikunu jħalluha għal dik l-okkażjoni. Illum tieġ. Ara vera, ara kulħadd il-kappell ara. Le jekk festa, pereżempju festa. Isanka r-rispett tal-iva. Eżattament, rispett tal-festa bl-ingrafata, fejn fien bil-kappell ta' trizza, anki tfal ma kellhomx żarbun, imma l-wieħed li kellhom kien jużaw għal-festa. Ta' kullum kien. Ma naf, issa jew kien hemm ċertu serjetà, jew kien hemm ċertu rispett għal dik l-okkażjoni, però dik hija storja, dik huwa l-fatti. Qampina li nixtieq insemmi wkoll li kien għamel għal kolleġjata ta' Santa Elena ta' Birkirkara fl-1901 issa. Alright, qed inqolbu tal-żminijiet. Kienet l-ikbar qampina li għamel Ġulju. 97 antar u 28 ratal. Ta' Birkirkara. Tgħidlix il-konverġi għax ma nafix, ma nafx naqleb. Issa, però kienet qampina kbira ħafna li sfortunatament din fl-1933 inbidlet. Għax kienet ixxaqqet u ovvjament kellha tinbidel. U ħa naraw ritratt. Imma dux taqsam ma' Bormla, imma dax taqsam ma' qampina. Ħa naraw dar ritratt, għax dan importanti dar ritratt narawh. Mela, ħa naraw? Mela, X'qed naraw hawnhekk? Mela, hemmhekk qed naraw il-kumitat li fl-1931 kien inkarigat mill-ġabra tal-flux mill-fundi biex issir il-qampina l-kbira li hemm illum. Issa il-bronz, ħafna mill-bronz ta' dik il-qampina li hemm illum Birkirkara huwa l-bronz li kien għamel il-qampina bih Giulio Cauchi. U jiena nixtieq nagħmel daqsxejn parentesi, għax mir-riċerka li għamilt rigward din il-qampina minn foljett li ħareġ Birkirkara ma sibx dana kien hemm foljett li jitrattaq l-iber kollha ta' Birkirkara. U jiena pretendej bir-rispett kollu li meta tissemma din il-qampina l-kbira tissemma wkoll li l-bronz tagħha sar minn dik li għamel Ġulja qabel li ovvjament kienet kisret. Ifhem din hija parti mill-istorja. Li ma tissemmix, jiena pretendejt. Li jiena kif qed insemmi hawnhekk illum tal-programm, jiena pretendejt li f'dan il-ktieb minn kiteb l-awtur iva jsemmi li ħafna mill-bronz ta' dik il-qampina kienet minn dik li għamel Giulio Cauchi. Dina saret mid-ditta Prospero Barigozzi ta' Milan. Right? Issa xi ħaġa li forsi irid ngħid fuq Giulio Cauchi, Giulio Cauchi kien bniedem daqsxejn stramp. Right, kien bniedem tal-eħ waħdu. Kien ġuvni, waħdux, għax il-ġuvinti wkollha tal-jum waħedhom. Forsi kien dejjem moħħu fix-xogħol. Imma dan kien ikarattru tiegħu, dan kien fil-fatt ftit għandna ritratti tiegħu, għax aqqas kien iħobb jew ritratti Giulio Cauchi. X'kien jagħmel dan? Dana tant kien kollox ifhem għalih waħdu. Meta kien iħallat it-taħlita, meta kien jagħmel iqniepel, meta kien jagħmel il-forma u kien jimla l-forma, dak li kien jagħmel kien jaqirdu. Laqqas lil tal-familja tiegħu ma kien jgħid. U sfortuna lejna llum li m'għandna xejn. Minn dak li kien jaf, minn dak it-tarif kollu, m'għandna xejn wejn illum. Għax dan l-artist mhix ma kienx skultur li inti ħalla statwa tista' tikkupja jilu fejna fien. Ħalla ġilandra, ħalla tużel li ħan nitkellmu fuqhom daw li tista' tikkupja l-oddisin, dan li għandu kollox moħbi. Minn tiegħu intilef kollox tal-artist. Sfortunatament hija intilef kollox.
Strina. Dana Khasra, eh? Khasra Iva. Khasra. Dana mujbis kien jagħmel qniepel, imma kien isewwi qniepel ċertu level. U meta inti sewwi, inti ma tkunx taf ħaddieħor taħlita tagħmel u biex issewwi qampira. Mhux xi ħaġa faċli, eh? Biex issewwi strument anke biex issewwi pjanu. Mhux ħaġa faċli. U l-qampina aktar huwa strument diffiċli. Biex issewwiha. Issa dana Giulio Cauchi. Miet għażeb, taf x'inhi għażeb wejn? Ġuvni. Mela għażeb. Mhux miżewweġ. Fid-dar tiegħu fajn dwieli fl-24 ta' April. 1904 fl-età ta' 74 sena. Mela dan, ix-xared ieħel, jala 113 sena mejjed. Insibuħ mitfun fis-sotterran ta' Fratellanza ta' Rosario, meta apparteni l-parroċċa ta' Bormla, fiċ-ċimiterju tal Addolorata u anke ħa naraw ukoll ritratt biex ukoll infakru dal-personaġġ hemmhekk huwa s-sotterran fejn hu mitfun. Giulio Cauchi. Giulio, wej, ħan għamil daqxej rimarka sejra, jena mek mort, u ħan għamil FM appell, ejja għunna tfuħ naqra. Fejn jgħed dan, dak jgħed, s-sotterran. Dak jgħed, ċibidot l-Addolorata. Tajjeb, għax, FM, bir-rispet kollu jgħed daqxejn abbandonat. Allora, nixtieq jiena. Mela Giulio Cauchi jgħed mitfun hemmhekk. L-aħħar ritratt li xirridu nikkonkludu. Mela, nikkonkludu bil-ġimgħa d-dieħla. Il-ġimgħa d-dieħla ħan nagħmlu pawsa. Għax il-waħda tlinta Marzu, tlettim qabel, nitkellmu fuq din il-ġrajja, din il-ġurnata. Pero jum il-ħelsin. Pero mhux fuq jum il-ħelsin ħan nitkellmu, kif inbidel dak il-post, però ħan uru ritratti li jum is-sussejjed. Post il-Birgu ġifieri? Iva, kif inbidel dak il-post. Ħan naraw kif inbidel. Mela l-ġimgħa dieħla is-sezzjoni l-kottonera mir-ritratti ser tkun indirizzata lejn jum il-ħelsin, u ġvera dedikata lejn jum il-ħelsin. Daqshekk ritratti jew għandek xi ritratti? Li għandna żewġ ritratti għall-ġimgħa dieħla. Le, mallum rajt. Daqshekk illum fuq dan il-ġimgħa dieħla nkomplu fuq jum il-ħelsin u mbagħad ikomplu fuq aktar fuq artisti rinomati li ħallew ifhem ħafna arti ġew Bormla anke ġew Malta u għawdex. Grazzi Paolo ta'. Grazzi lilek. Illum permezz ta' din is-sezzjoni tallimna dwar Giulio Cauchi. Il-persuna, fakkarni l-kelma Brunzar. Brunzar, il-persuna li jaħdem il-qniepen. Tallimtu ukoll jiena, ġifieri għalmenu meta nħares lejn il-qampina tal-kolleġġjata ta' Bormla. Ngħidlek għamilha Giulio Cauchi, li tagħna informazzjoni Paolo waqt espresso. Mhux Bormla biss. Mhux Bormla biss, ma jiena ta' Bormla l-iktar aċċessibbli nista' nara x'għaddi minn hemm. Jiena semmejt ftit jekk bdiet tikellem fuq daw l-artisti ma ndumu. Sena kolla. Grazzi Paolo Zammit, is-sezzjoni l-kottonera mir-ritratti. Sa dan it-tant aħna ħammorru għal messaġġ promos x'kien sar il-11 minuta. Allura din noqolbu biex nikkonkludu l-programm tagħna espresso għallum, il-programm li jżommna kumpanija ta' kull filgħodu. Ser immur niltaqa' Marita minn il-Conimex saraw l-offerti illi għandhom propju il-Conimex u naħeġixkom biex dejjem meta ċemplu għal aktar informazzjoni jinkella tmorru għand dawn l-istabbilimenti illi jirriklamaw mala dejjem issemmu espresso tgħidulhom li rajtu dan ir-riklam fuq wan għaliex tgħinuna ħafna ħbieb. Wara niġu biex nikkonkludu l-kċina tagħna u l-programm espresso għallum. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 506-1-503 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 506-1-503 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u miegħi għandi l-Rita tal-Conimex. Meta semmi Rita, semmi Conimex. Semmi ħafna affarijiet. Ekku, u prezzijiet tajbin. Għandna ħafna affarijiet, sit nibdew minn naxra. Mela, għandna ħanitlob id-direzzjoni ituna dak li aħna ngħidulu iż-żieme x'tgħidu lu. Iż-żieme. Mela, għandna tnejn differenti, dan li qegħdin naraw bħalissa. Huwa tal-plastik.
għandek ħafna xovjament dak kien fetħu. Sot ħafna nista' niggarantilkom jiena ġifieri anke kif xarabek biex jitam għandek problemi. Jekk jaf innammek id-direttura jekk jerġa' jitla naqra żejra l fuq jorina anke kif jinfetaħ. Mela dak huwa għal prezz ta' 25 euro. Issa kien resqu naqra dak, rita nġib naqra dak. Hawnhekk tajjeb għandna ieħor. Issa dan huwa bi prezz irħas, 10 euro. 10 euro. Mela bi prezz irħas 10 euro. Ovvjament. Jesa ħafna ħwejjeġ ukoll imma għax għandek il-lines tiegħu isom wire li konna fuq il-bejt. 10 euro biss. Morru ġru għand il-Konimex, jiftħu anka dak in-nofsinhar il-ħadd filgħodu, tajjeb, jiġifieri jekk qed insegguna, il-ħadd jiftħu wkoll. Mela, issa, miex x'ta' nibdu, ostant nibdew. Alright, nibdew minn din. Għax dik toġobni fil-fatt ħriġ tagħmel ġol kaxxa biex kun nisam taraw aħjar. Dis wal pressa 65 euro. 65 euros. 65 euros. Hija bagless. Għax kultant insibu problema. Bagless minn armin għajn. Ma konna vacuum cleaner, rridu għoddu nxu l-boros, għax ovvjament jintlew bitrab t-tar miju. Ovvjament jgħan dal-accessori kolla. Għandek kollu. Kompluta, tajjeb. 65 euro. Nabda fl-art, nabda il-pelmits tal-portiri, kollu xinsomma. Ovvjament aħna ma ftaħniġ. Zommi li naqra, zommi li naqra. Għandek l-accessori kolla. Għax għandi għandi l-kaxxa unik, tajjeb, ġifri jissaw ġiblu. Ġibu, eżat, temmek, għandek l-accessori kolla. 65 euros bis, signori, morru ġru għant il-Konimex, jow ċemplu għal-aktar informazzjoni in-numru li għedin taraw fuq l-screen. Mela ħammarru għal-aktar affarijiet. Importanti jekk intom tixtiequ waħda, tistgħu iċċemplu jkollkom home delivery. Għandek id-delivery fuq għadi. Tajjeb, bel intom l-anzjani li qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali. Tgħid ma jiena biex noqgħod ninqal għant il-Konimex. X'ċempel, sinjura, tajjeb, u jġibulek id-dar. Għandna ħafna u ħafna affarijiet hawnhekk. Miex ħanibdew minn din. Mela, lamp shade, għax kultant irridu, edina jekk il-faċċata tagħha din. Sewwa. Lamp shade verament ħelwa, hawnhekk għandna l-prezz tagħha 18.95. Għandna oħrajn lamp shade mhux hekk. Din vera toġobli. Vera sabiħa din. Ara kemm sabiħa. Sabiħa mhux tista' tarmaġa kamra ta' sodda biss tista' tkun. Kollox issibu għand il-Konimex. Anka xejn taħħa daqsxejn bis-silver verament sabiħ jaqbel pal. U aħna hawnhekk għandna l-plastik, sinjuri, ta' ġifier ma nsawx nruhomkom eżatt, ġifier morru għand il-Konimex wara. 20 euros biss. U mbagħad għandna xi ħaġa irħas għax hija eżatt. Żgħira, ovvjament fuq xi komodina. Kemm hedha 13.95. Issa għandna iktar lampi, badna fuq il-lampi, ħanġibu naqra din. Daqsxejn tqila taf għaliex għax din hija fuq l-stand. Din edha taraw il-kaxxa żgħira. Però hija. Ma bada tinfetaħ u tintrama hija twila 180 cm, 180 cm. Hawn għandek żewġ fanali fiha, ġifieri wieħed juri l-fuq. Anke bħala rigal rita, eh? Din hija bħala rigal sabiħa. 29.95. Bħala rigal sabiħa. U mbagħad għandna xi ħaġa tal fuq xi skrivanija pereżempju ara. Ara kemm ħelwa. Il-prezz tagħhom huwa 10.95 għandkom kulur differenti din minnhom rita. U jew dak li jkun jista' jiġi hemmhekk għand il-Konimex. Mela. Il-hot water bottle għamil. Il-hot water bottle għadda. Dak il-favoritti għajta. Mela. Wieħed 15 euro, sa dak id-daħħal. Wieħed daħħal idejja, kara. U mbagħad iddaħlu fis-sodda ħdejja ta'. U tnejn, jekk anke tridu home delivery, nistgħu nagħmlu home delivery. Mela, wieħed 25 euros. Jekk intom tixtru tnejn tistgħu nagħmlu lkom home delivery. Isma' kif jaqbad. U jkollok l-adapter magħhom. Bl-adapter ukoll. Għandek l-adapter tipplakjah jisħon u taqlalu l-plaku. Mela fadlina l-aħħar minuta, l-aħħar minuta dik il-borma. Din hija borma kif qed taraf bit-toqob hawnhekk alla ġin meta. Żommi li naqrek kara għandek it-toqob. Tagħmel hekk għandek il-handles tagħha huma sejf ħafna, għarek naqli barra sal-isfel għatu ma jaqax. Biex aħna tkun sejf, għal-prezz ta' 20 euros biss. 20 euros biss, tajja, mela, għandek dik il-ħadida tal-modija. Mela, ħadida tal-modija tal-Steam għal 34.35, Steam għajen. 35.95. Hawnhekk għandna l-iswipa. Din hija tajba ħafna din l-iswipa għaliex tiknes mingħajr għandek elettriku. M'għandek bżonn ta' elettriku. Kemm hija din? 30 euro. 30 euro. U l-istess issa jkollkom home delivery. Isma' hemmhekk qudiemek forsi tista' ġibomna għandek ukoll xi aċċessorji. Ħanajlek 25 euros di. Din hija magna tal-pressjoni. Torbota mar-rist mal-pols tajdej. U tiċċekkja l-pressjoni. U tiċċekkja l-pressjoni. Isma' qabel nikkonkludu hemm il-ħanut tal-Konimex huwa aċċessibbli għal kulħadd anke għal persuni b'diżabilità u ġveri ġifier dawk li. Nagħmlu enfasi fuqha. Hekk huwa. U fil-fatt anke għandkom hemm
b'saten hawn jiġi bżonn ta' bastun l-anzjani għall-prezz ta' 10 euros. 10 euros biss. U issibu nanka dawn, dawn huma adjustable biex inti tkun tista' tirranġhom ovvjament skont il-qisija għax dan ituk il-qis kemm tittamilha għolja u baxxa għall-prezz ta' 20 euros biss. 20 euros. Krozza. Sinjuri morru għand il-Conimex li nsabu triq il-pitkali ħattar xi affarijiet issew ċemplu l-aktar informazzjoni anke għall-delivery. Infakrukom illi il-Conimex rita jiftħu anke dak in-nofs sanar. Il-ħadd. Dejjem għandna l-loyalty booklet li meta taqdu għandkom 15 euro xi rjab xejn. Tajjeb. Ma 40 euro għandkom pakkett ilma. Tajjeb. Imbagħad għandkom ma 80 euro. Skużi, ma 100 euro. Ma 100 euro. Ma 100 euro. Għandek l-ilma, għandek pakkett minerali. Jekk tonfqu 150 euro, għandkom il-fliskun tal-whisky b'xejn. Grazzi Rita, grazzi Conimex. Thank you. Mela, nitħlu l-ura fil-ksina ta' Espresso u għasanna biex nikkonkludu il-programm għallum l-erba 22 ta' Marzu. Ġvera, Adrian għanna il-riċetti l-STMEK, pero qabel nikkonkludu naħseb tajp li nirringrazzjaw l-sponsors tagħna. Għallum bad nibdaw nikkonkludu permezz ta' l-ikel u koll. Mela, jina nixtieq nirringrazzja l-Optika, għandu ċalijiet tiegħi, grazzi Optika, għax għalmen. Nara xi ħaġa hemm qed tifhem li jgħid li Peter. Grazzi wkoll lil David Eżenti ta' Żabba Road il-Fgura u Valley Road Birki l-kara għaddera tiegħi u Antonios Barbershop b'mod partikolari lil Jacob il-barbir tiegħi illi jħossib l-istil ta' xari. Nibdew biex nirringrazzjaw ta' Agnes Pandolfino u bħal dejjem nirringrazzja lil Maruska illi t-taħriġ sejjer tajjeb grazzi lil The Acting Learning Station by Maruska illi tħossib il-taħriġ ta' Ħarrux. Kompli. Josephine Tarrux ta' Milli Dwifer, najda thank you. Charmaine ta' Gosti it-tin il-ħwejjeġ, thank you ukoll. U Maris tal-Herek Station, stħod li sib xari, thank you ukoll. Grazzi lil dawn l-sponsors u l-applawsi kompli għal Anu Rakti u l-lum għandna magħna lil Adriana. Propjament kenna magħna l-Adriana s'issa u qasal biex mela hawnhekk qegħdin naraw l-insalata tal-kinoa ara xi ġmiel. Infakkarkom dejjem illi dan huwa ikel vegan u bla glutina, gluten free. Tajjeb, araw xi ġmiel. Ejdinna naqra Adriana. Mela, kif ġaħet għanna l-insalata tal-kinoa bil-diversi ħaxix frisk, għamilt il-kondiment fuq l-insalata, ovvjament, traw kif tridu intom s-servuħ, u għamilt naqra dekorazzjoni u kol bikkata. Mesa bikkata dama kif qatata. Naħseb qaqqo daqxej ta' ritrat Peter Paul. Ekku, that's good. Ħalli santella fuq il-paġna tana ta' Facebook, dijem infakkarkom, il-paġna tana ta' Facebook zommuwa ħajja, mhux biss waqt il-ħin tal-programm bejn id-disa' u nofs u l-ħdax u kwart, iżda matul il-ġurnata. Fil-fatt aħna hemmhekk intellgħu ir-riċetti, intellgħu ir-riklami li aħna jkollna, jiġifieri jekk ma tilqux il-telefon number, intellgħu diversi sezzjonijiet. Tajjeb jiġifieri importanti li żommuha ħajja. Hemmhekk qegħdin naraw it-tadama li rreferit għaliha propju Agnes araw xi ġmiel. Proset, insalata. Vera tħajrek hekk. Vera, vera. Insalata friska. U timlik Issa l-aħħar żewġ minuti li fadlinna flimkien ser immorru fuq il-browni tal-banana. Tajjeb qiegħ naraw ir-riżultat finali li ħriġna mill-friġġ ftit tal-ħinilu ġvera. Fakkarna x'għamilna hemmhekk. Mela, ħallatna t-tamal, ħallatna l-banana, iż-żejt tal-kokonat u naqra melħ roża. Tajjeb. U hemmhekk il-karawet fil-wiċċ. Eżatt, eżatt. Kien tħallija toqgħod fil-friġġ bejn wieħed u ieħor? Ifhem. Ovvjament hawnhekk tħallik taqlaħħa. Hawnhekk aħna ħdimna t-televiżjoni, ġifieri l-kien ikun limitat, ġifieri titaħdem għat-telespettaturi tagħna. Ngħaddik hija l-browni tal-banana. Tajjeb, grazzi. Inselmu lil-lala. Grazzi, grazzi Adriana. Issa segwu aktar u aktar ritratti u informazzjoni dwar ir-riċetti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Kollox gluten free. U vegan. U vegan. Tajjeb. Mela, hemmhekk qegħdin naraw għall-aħħar darba l-Facebook, jekk forsi nistgħu niskrolljaw naqra l-isfel, il-ħafna u ħafna kummenti illi daħlu b'mod dirett dal-għodu.
Grazzi lil dawn il-ħafna telespettaturi li kuntattjawna li kummentawna permezz tal-paġna tagħna ta' Facebook. Ara kemm kellna kummenti, sfortunatament ma nix iċ-ċans il naqraw il-kummenti kollha, però napprezzaw aħna japprezzaw l-sponsors ukoll għaliex bis-saħħa tagħkom aħna dan il-programm ikompli jkun aktar popolari. Adriana, Agnes Pandolfino, Wayne. Wayne, Aquilina. Wayne. Wayne. Aquilina. Namlu appuntament tal-għadax biff fid-disa u nofsa fil-ħodu, nħeġiġkom biex komplu segwu one. Il-lejla, ovvjament, Better Living, kumbat il-program Piazza. Illum l-erba, ux. L-aħbarijiet u il-lejla jkun hemm Division 7. Ciao, ħbib, niltaqgħu. Ciao, ciao.